Fisem id-Dipartiment tal-Malti nilqakom għal din it-taħdita mis-sensiela tat-tradizzjoni orali hija sensiela li issa daħlet fit-tielet sena u kuntenti ħafna illi Sur Martin Morana aċċetta l-istedina tagħna li jagħmel din it-taħdita dwar l-espressjonijiet bil-Malti u l-oriġini tagħhom. It-taħdita se tiffoka fuq in-nisel ta' ċerti termini u l-espressjonijiet li l-kelliem kiteb dwarhom fit-tliet kotba li jidhru hawnhekk illi ppubblika u dwar kliem ġdid ieħor. Verament kliem antik f'dan il-każ li skopra dan l-aħħar minn diversi sorsi illi se jurina li huma fil-preżentazzjoni tiegħu. Il-kellim se juri kif ċertu kliem infilsa ruħu fit-tessut tal-lingwa u sar parti mill-lingwaġġ u kif kultant bidel it-tifsira tiegħu matul is-sekli. Martin Morana studja l-liċeo u gradwa b'baċellerat fl-istorja fl-arti fl-istorja mill-Università ta' Malta, ħadem għal bosta snin fid-Dipartiment tal-Mużewijiet Statali, imbagħad għal 28 sena sħaħ kien impjegat f'diversi karigi mal-Awtorità Maltija tat-Turiżmu. It-tliet kotba li kiteb dwar l-oriġini u t-tifsir ta' kliem, proverbi, espressjonijiet u idjomi popolari Maltin huma Bejn kliem u storja, Ara x'intejt u Biex il-kliem ikun sew. Ktieb ieħor tal-istess awtur imma din id-darba bl-Ingliż huwa Maltese Humor But Seriously. Dan jitratta l-umorizmu Malti ta' Darju tal-lum. Martin Morana ippubblika wkoll żewġ monografi, wieħed dwar l-ipoġġew ta' Ħalsa Flieni u ieħor dwar Ardalam. Illum jaħdem bħala gwida liċenzjat tat-turisti f'diversi lingwi. Grazzi ħafna ta' dik l-introduzzjoni. Il-suġġett tiegħi forsi hu magħruf ma' xi wħud minnkom anke bis-saħħa tal-kotba li jiena kont ippubblikajt. L-ewwel wieħed minnhom fl-2011, mbagħad is-sena wara l-2012 u mbagħad sentejn wara l-2014. Dawna jittrattaw kotba daqs 2800 kelma, ħafna minnhom kliem antik Malti, frażijiet Maltin, idjomi, proverbi, imma ħadthom bil-laqta mhux ta' wieħed akademiku fil-Malti, ngħidha mill-ewwel ċaru tont, m'iniex espert tal-isim Malti. Però is-suġġett tiegħi għal dak li gradwajt bi hawnhekk u dak li nipprattika kważi kuljum huwa l-istorja ta' Malta. U fost il-kwalitajiet ta' storja ta' Malta li jogħġbuni, interessawni ħafna, huwa ċertament l-istorja tas-soċjetà. U meta wieħed jinnota l-kliem kif nitkellmu bejnietna, naraw traċċi ta' min konna, minn fejn ġejna, minn fejn ħadna l-influenza tagħna minn barranin u anke nies lokali, jekk hux minn naħa tal-Afrika jew nkella minn naħa tal-Ewropa, jew mill-Ingilterra. Skont il-lingwa tagħna huwa riflessjoni tal-istorja tagħna ma' l-eluf mas-sekli, mal-miet tas-sekli li għaddew. Biex nitkellem fuq il-kotba kollha mhux possibbli u qatt nassumi li ħafna minnkom għandhom diġà l-kotba, għax hekk m'għandkomx naqbad nitfid dawn u nitlaq. Però se naqbad fuq ħa nikkonċentra fuq xi ħaġa partikolari li huma l-idjomi Maltin. L-idjomi. L-idjomi huma tip ta' ħanitek espressjoni waqt il-mod li qed nitkellmu daqsxejn waħda bil-kulur. Hija impressjoni, hija statement, metafora, analoġija, parabola, enfasi bl-aktar mod ċar x'iridu ngħidu mhux biss lilek individwali imma lil kulħadd ta' żmienna u ta' min jiġi warajna. U b'dawn il-idjomi kif se naraw issa, hemm xi 45 minnhom, se nkunu qed naraw daqsxejn anke mill-istorja tagħna. Nibda biex intikom aneddota fejn qed nagħti spjega ta' fuq x'se nkun qed nitkellem. Fl-1806 Donal Weech de Celis li kien joqgħod in-naxxar daħlu d-dar
5 ħallelin. U kif kienu qed jisirquh, danduna bihom u wieħed minnhom qabdu minn grizmieħ minn onqu u fgaħ u miet. Forsi l-ewwel każ ta' qassis li miet ġie maqtul mis-seklu 18 law, dan fl-1806. Wara qatluh damu xi ftit xhur insomma u finalment insomma sabu minn kienu dawn il-ħallelin li finalment qatlu lil dan Dunalwix de Celis. Finalment instabu nqabdu daw, kien hemm wieħed minnhom ċertu Kamilleri u kien hemm kull jomiet oħrajn insomma, tellgħu mill-qorti u qatawilhom, 4 minnhom qatawilhom għall-mewt. 2 minnhom ħafrutilhom il-pina u 2 minnhom għalquhom il-Furjana quddiem fejn hemm il-monument tal-gwerra llum. Wieħed minnhom biex jagħtu eżempju bih qatawlu rasu u poġġewha fuq is-sikka l-Ingliżi ta' ġifieri qed nitkellmu 1807 meta nqatilhom għall-mewt. Poġġa fuq hemmhekk in-naxxar fejn eżattament qatlu lil dan il-qassis. Bi speċi l-awtorità qatturi lil kulħadd illi isma' jekk se tagħmlu xi ħaġa bħal di se jiġrilkom l-istess inkom, kien warning kbir. Dan ir-raġel li qatlu kellu laqam il-Pajlik. U mid-dera ma tantx kien gustuż insomma, xaru goffa u kollox. Minn dakinhar il-qudiem xi ħaġa li baqgħet tinsteb anke sa żminijietna, ċert li ma tafux biha, jien ma nafx biha laqqas. Meta wieħed ikollu xahar goffa u isu mitluq għal kollox, jgħidulek int issek għandek ras il-Pajlik. Jiġifieri, hawnhekk kien qed nagħti eżempju fejn l-istorja u t-tradizzjoni u l-leġendi jinfilsaw fil-sin tagħna, fil-lingwa tagħna. U meta aħna nkunu qed nitkellmu mod l-aktar normali, nużaw ħafna minn dawn l-espressjonijiet, m'hemmx għalfejn mod fuq stejjer traġiċi bħal din, imma ngħidu pereżempju ċertu idjomi bħal m'għandux dirwan, qatt smajtuha dirwan li huwa derwan, m'għandux il-flus laqqas biċċa ħabba ta' derwan, għax fi żmien derwan kienu ħarġu ħafna ħabbiet illi waqqgħu il-valur tal-flus ta' dak iż-żmien. Ngħidu għandu 7 snin il-aks. Ngħidu ikraħ daqs id-da ta' Bona. Forsi qatt smajtuha Bona. Bona huwa post fl-Alġerija u mid-dera l-Maltin hemmhekk kienu jidgħu aktar minn hawnhekk. Allura ikraħ daqs id-da ta' Bona. Ngħidu pereżempju natik il-pesta u nieħu ċmajra. Issa ċmajra mhux rieħta kif nafu llum, ċmajra kienet tfisser tetanus, partikolarment it-tetanus, it-tetnu. Dak kollu żejt fil-bażwa u dal-affarijiet dawn jagħmlu l-insin tagħna mhux biss grammatikalment korrett, imma anzi naturalment jitfa' ċertu kulur fuq l-insin tagħna. Daqskemm jagħtu kulur il-proverbi minn għandu l-ktieb il-qawl qul isib mal-4000 proverbju Malti. Min jara l-ktieb ta' Gino u Anna Muscata Zoppardi isib xi 2000 idjoma fil-sin Malti. U dawn jagħtu l-kulur lill-lingwa tagħna. Issa jiena biex sibtom daw ma morx fuq ktieb wieħed jew tnejn, anzi dik issa niġu daqsxejn aktar tard. Jiena l-kotba li bdejt bihom kien daw il-wieħed bejn kliem u storja li huwa ġabra dak iż-żmien jekk rid nagħmel fl-2009 bdejtu fiċ-ċet ippubblikajtu fl-2011. Ġabra ta' ħafna kliem Malti, ħafna minnu antik, idjomi, proverbi, imma li għandhom sinifikat mal-istorja. Da aktar mill-oħrajn huwa żjed maqut u jirrifletti l-istorja tagħna. U jirrifletti l-istorja tagħna b'mod li għadna nsemmuhom ċerti affarijiet sal-lum. Biex tinfuq dal-kotba ma qbadx li ġie rasi niktbu le mort b'mod metodiku, bat il-miklem ta' Serracin Onglot, bat anke il-dizzjonari ta' Kulina, Ingliż għal Malti-Ingliż, eccetera. Bat ħafna dizzjonari ta' seklu 19, ta' Vella, Falzon, eccetera. Umbat anke biex
enun insib aktar il-sinifikat ta' dawn il-kliem anke mort fuq kodba oħra u periodiċi oħra Maltin u anke xi wħud minnhom fosthom issa dal-aħħar kien hemm id-damma illi kompla konfermali jew anka neħħili forsi ċerti teoriji li kelli f'moħħi jew kompla konfermhom insomma. U allura dawna arrikkew ħafna dak li ktibt. Fil-fatt, jiena kieku ktibt dak il kien hemm fid-dizzjonarju biss, kont nikteb daqshekk, minflok ktibt paragrafi sħaħ. Kultant daqsxejn waħda żejjed imma biex nimlanka fuq l-informazzjoni dejjem konna bilanċ li nkunu nafu fuqhom. U se taraw għaliex. Apparti minn hekk, ovvjament insemmi sorsi aktar riċenti bħal Wettinger u Juzigat, Paul Borch fuq l-agrikoltura, fuq kodba fuq il-flora u l-fauna, għadni għat nsemmik fil-bata, għattara semmi xitani oħra, jadjom oħra. Sawa, u semmi wkoll xi ħadd li ma semmejx hawnhekk l-Anton F. Attart li jeni ħafna wara l-ewwel ktieb kien kitibli u jeni ħafna biex nikorreġi xi affarijiet fl-ewwel ktieb u anke biex iżid fuq dak li kont diġà ktibt. Kien sors tajjeb ħafna lija. Anton F. Attart li l-mit xi xahrejn tliet xhur minn għalija. Mbagħad sorsi orali. Ndur fuq it-siet, in-nanniet minn kien fadal insomma u nsaqsi l-ewwel hemm u kultant insib xi kelma, sa dalgħodu sibt kelma pereżempju ġdida, qadima, imma għalija ġdida ġifieri. Sewwa. Minn daw issa se nifukaw però minn dak kollu li qed se nifoka l-aktar illum fuq l-idjomi. Kif semmejtikom l-idjomi huma parti integrali mill-lilsin tagħna. U ħanoħodhom b'mod kronoloġiku. Nibda mill-epoka tal-kavallieri, ġa semmejtilkom tnejn, waħda għandha x'taqsam mal-kavallieri tad-dirwan u l-oħra għandha x'taqsam mal-Ingliżi, il-pajlik. Sewwa imissa minn hawn qudiem se nimxi daqsxejn b'mod aktar normali u b'mod aktar kronoloġiku. U ovvjament l-ewwel waħda li nsemmi li hija forsi ovvja likom, imma forsi hemm wieħed iżid ukoll, hija l-idjoma fuq il-karrakka. Issa jiena li għamilt fil-kodba huwa li spjegajt x'inhi l-karrakka biex dak li jkun meta qed jgħid isma' dik il-karozza isa karrakka jew dak ir-raġel dik il-mara isa karrakka ikun jaf x'inhi proprjament il-karrakka. U għaliex is-sinifikat tagħha li żjed li kien jinteressani jien huwa imma din l-analoġija għaliex nużawha. 99% sibt minn hawn minn hemm ir-raġuni għaliex nużawha u kif qatt nipparagunawha. Però kultant ma sibtix, u hawnhekk nixtieq lilkom anke tgħinuni, ġifieri jien nixtieq li hawnhekk din iżjed milli tkun taħdita tiegħi tkun diskussjoni tagħna. Sewwa li ċerti ħafna minnkom tafu ċerti affarijiet li jiena ma nafhomx. Meta nsemmu l-karrakka nafu li l-kavallieri ġew ġiex bastimenti kbar li kienu tnejn li huma karrakki. Karrakki għaliex kienu sbieħu grandjużi, mhux għax kienu karrakki għax kienu qodma, però biż-żmien wara l-1530 it-tnejn li huma waħda minnhom kienet is-Sant'Anna u l-oħra Santa Marija. Waħda minnhom wara ftit ta' snin inħarqet xi ħadd ta' n-nar. Issa b'kombinazzjoni jew le ma nafux, però jgħidu li kien xi skjaf li kien fuq dan il-bastiment, fuq din il-karrakka li b'xi mod jew ieħor qabbad din il-karrakka u l-oħra dammet hemmhekk xi 10 snin wara. U dejjem sorġuta, it-tnejn li huma kienu sorġuti quddiem Sant'Angelo u allura is-sinifikat tagħhom għalina ma tantx baqgħu jintużaw wara ċertu żmien bastiment isir dak li jgħidu l-waterlogged jitqal bl-ilma u x'veru ġus. Tara hija espert fuq espert insomma, espert jaf ħafna fuq il-ħajja marittima u l-bastimenti eċetera. Allura nirreferi għalih meta kien hemm xi ħaġa bħal di. Għadu hemm? Jista' jkun dak li qabad għall-menu. Da ħaraq u qabad għadu hemm. Issa, dan insomma it-tieni wieħed li kien baqa' dam xi 10 snin hemmhekk huwa l-Maltin sar jissinifika sar ifisser xi ħaġa kbira, sabiħa, grandjuża, goffa, imma fl-istess ħin qadima, qdiemet, antika. Ma tantx kien hemm użu tagħha. U allura meta ngħidu karozza nipparagunawha nxebbħuha ma' karrakka, qatt nirreferu għal xi ħaġa li tmur lura mal-ewwel perjodu tal-kavallieri. Biss. Ħanati wkoll però daqsxejn ta' warning hawnhekk illi fi żmien l-Ingliżi wkoll kellna l-karrakka.
Ġifieri jista' jkun li l-oriġini tal-kelma forsi ġejja anke mill-epoka minn żmien l-Ingliżi, però le, għaliex fid-Damma Aġuże Soldanis jipparaguna il-bniedem ikun goff qawwi esaġerat ma jċċaqlaqx mal-karrakka. Ġifieri hawnhekk għamilt pass lura. Però fi żmien l-Ingliżi il-karrakka kien dredger. Kien dredger. Ma nafx hekk hawnx kelma lih bil-Malti. Jew kien jismu l-kennies. Il-kennies. U hekk jagħmel hekk xogħlu. Fi żmien ismu kennies. Għax hekk kien jagħmel? Iħammel. Għandu jkun xi maħmul il-kelma tiegħu bil-Malti, xi ħadd qalili di, maħmul, jew sibt anke fil-miklem, kien li jekk mhux se U ġifieri fuq dan id-dredger ġifieri ta' żmien l-Ingliżi kienu ħafna drabi jitfgħu il-ħabsin. Il-ħabsin ġifieri kien ikollu xogħol forzata u xi ġifieri hard labor sewwa kienu jitfgħu ħafna drabi jew fit-toroq, ingħadda fit-toroq jew inkella fuq dan id-dredger. Mela hemmhekk fuq badna mal-karrakka. Insemmu wkoll wiċċ laskri. Hawnhekk ħafna minna naħseb li nagħmlu żball. Minix 100% ċert, imma naħseb li ħafna minna nagħmlu żball, hawnhekk naħseb li għandi raġuni sa ngħid illi meta ngħidu wiċċ laskri ma nkunu mhux suppost qed nirreferu għal Grammastru Laskaris. Xi ħadd buċċ imqit. Askari ġej mill-Arbi li tfisser uffiċjal fl-armata. U dina jsemmi anki Seraċinonglot, ġifieri mhux qed ngħidha minn żniedi di. Askarija fil-fatt bl-Arbija hija armata. Askarija. U l-askri meta jgħidu għandek wiċċ laskri, probabbilment din l-oriġini tagħha mhux ġejja mill-Grammastru Laskri wara kollox kemm minna l-Maltin rawh wiċċ laskri. Laskaris. Ġifieri kemm rawh għaddej fit-triq bħalma naraw il-xuxin aħna. Dak kien xi ħadd li kien probabbilment jgħix omru żmienu ġol palazzu forsi kien joħroġ għal xi okkażjonijiet. U naħseb meta joħroġ għal okkażjonijiet forsi kien jitbissem, iżjed minn dik li nżommu ċumqit. Però meta qabluha mal-oħra, naħseb li se nsibu l-oriġini tal-kelma wiċċ laskri. Illa li wiċċ laskri huwa bniedem uffiċjal, imqit, bniedem żgħar, bniedem anke kultant jispjegaw bħala xi ħadd soldat mill-Afrika ta' fuq. Ta' ċerta illa. ħadni hemmhekk imma naħseb li l-ebda wieħed minn dawn il-Grammastri ma tantx kienu ħelwin, jiġifieri, ma tantx kellna grazzja magħhom kollha kemm huma. Sewwa ngħidu wkoll isek id-deredin. Konna ngħiduha isek id-deredin, illi tfisser isek wiċċ mdejjaq jew żgħar sa fejn naf jien, forsi tfisser xi ħaġa oħra likom. Għandna oħra kelma oħra l-babaw. Il-babaw ġejja minn maskra jew kostum tal-karnival li kien jintlibes f'Venezja manka f'postijiet oħra fl-Italja li kienet la bawta li kienet wiċċ suppost maskra bajdanija u ġili anka tad-deb, kullu id-deb u mbagħad daqna sewda. Għal-Venezjani din kien ifisser xi ħadd x'aktarx ġej minnaħa tal-Afrika suppost xi ħadd iswed. Xi ħadd bħal Seraċini, ġifieri speċi ta' xi ħadd li huwa laqgħdu anke ta' Venezja. Tinsewx li Venezja kellha anke gwerer diversi gwerer anki fil-Mediterran, fosthom anke f'Kandja, ġifieri fi Kreta. Ġifieri kelma babaw meta ngħidu l-itfal, ma nafx hekk qatt qalu għamlu mill-tfal, ġibru hekk sewwa xi jiġi l-babaw għalik. Kom tgħidu ilhom? Imsieken. Iwa anke l-Italja jgħiduha di. L-Italja jgħiduha frażi preċiżament l-istess. Illi jekk ma toqgħodx kwiet ma ġibx ruħek sewwa sa jiġi l-babaw għalik. Ġifieri hija xi ħaġa li ħadniha mill-Italja u forsi anke minn Venezja u nafu li komunikazzjoni u kummerċ ma' Venezja kellna bil-bosta. L-adba tal-Kristanija, xud minnhom forsi ġa tafuhom anke mill-kotba, imma kultant qatt inżid xi ħaġa u forsi anke nbiddel kultant minn affarijiet li sibt aktar tard u hemm xi affarijiet oħrajn li huma anke daqsxejn waħda mistoqsija fuqhom. Kristanija propjament hija ġejja mill-Kastellan. Il-Kastellan kien dak il-kaptan
li jmexxi l-gwarniġġun fil-fortizza oriġinarjament. Fil-bidunet, anzi fil-Medjuevu, il-Kastellan kien dak xi ħadd uffiċjal kaptan li kien joħossib il-gwarniġġun f'Sant'Angelo. Għax dan kellu id-dritta u s-saħħa li jikmanda dan nies, kellu anke d-dritta u s-saħħa dak iż-żmien li jagħmel orti minn xi ħadd. U allura Kastellan baqa' dak il-bliedem dejjem li jiġġudika. U allura il-Kastellan mill-Birgu, il-kavallieri kellhom x'ismu bħalissa l-Inkwiżitur, fejn l-Inkwiżitur illum, dik kienet il-Klistanija, il-Klistanija ngħidula, tal-ordi l-ewwel waħda, u mbagħad meta telgħu il-belt kellhom il-qorti hawnhekk. U allura aħna ngħidu bil-Malti isek l-adba jew wiċċ l-adba tal-Klistanija. Jiġifieri buċċekitik. Jew inkella id-dar tagħna isa id-dar tal-qabla ngħiduha wkoll. Diħel u ħireġ kulħadd. U mbagħad hemm oħra ngħidu jiġrilek bħal żift, żift huwa l-qatran, iż-żift ta' Klistanija meta tmur il-qorti saqajk jeħlu hemm, ikollok tibqa' ġej u sejjer hemmhekk. Dan mhux eżattament idjoma di, iżjed forsi proverbju. Il-Malti jgħid għal kull bniedem minna, ħadd jaf li xi darba jrid imut, jgħid għad jiġrilek bħat tiġiġa tal-furmarija. Issa x'in il-furmarija? Il-furmarija hija is-sagra infermerija. Il-sagra infermerija, Maltin kienet twila wisq għalihom, allura kienu jgħidula il-fermerija u mhux hemm biss, anke l-isptar ċentrali, il-furmarija, kull sptar bħal-berġa. Il-berġa, l-ewwel berġa kienet il-berġa tal-Italja, għax hemmhekk l-Ingliżi fl-1832 stabbilew l-ewwel klinika u għaliex din il-klinika mbagħad infirxet f'għaxar distretti oħra f'Malta, kull berġa, kull klinika bdew sejħu għall-berġa. Imma l-kelma berġa ġejja mill-oberġ, mill-berġa tal-Italja ġifieri. U din l-istess ħaġa ġara li l-kelma furmarija ġiet ma' Malta kollha kull fejn kien hemm sptar Santu Spiritu u oħrajn ċentrali dejjem kienu jgħidu l-furmarija. Ovvjament il-morda kien trid ittihom jieklu u nimmaġina jiena li fil-bitħa fejn illum hija il-Conference Center, is-sala tal-Mediterran propja, il-teatru, hemm kien bitħa kbira. U għad nimmaġina jien miet ta' tiġiġ hemmhekk jiġru ma nafux saqbdu jagħmlu bruħhom, ma nafx kellhom xruħ. Xi darba oħra daqqa battildin u għall-brodu. Għax ovvjament nemmnu ħafna fil-brodu u allura naħseb anke dak iż-żmien in-nies min rid jitma' lil morda kien itihom ħafna brodu. Mela allura dan il-proverbju, jekk tista' il-proverbju huwa hekk li jiġrilek bħat tiġiġa tal-furmarija, jekk ma mhux se taqlaħħa filgħodu, żgur se taqlaħħa filgħaxija. Il-Bambin ta' Praga, x'għandu x'jaqsam il-Bambin ta' Praga, minn Praga ġew Malta. Il-kavallieri hemmhekk kellhom art, kellhom l-artijiet tagħhom, u allura l-ewwel konnessjoni ma' Praga, ma' ċek dik li llum hija Czech Republic, kien din ċerta rispett kbir lejn dan il-bambin. Għandu x'jaqsam mal-kavallieri fil-fatt dajżhom iżu globu boċċa li fuq għandu wkoll salib tal-ordni. Fuq, ġifieri qed naraw li fl-iżmien l-ordni hemm dil-konnessjoni. Ħankun daqsxejn aktar ċertu minn dak li sa ngħid hawnhekk ta'. L-istatwa hi ta' oriġini Spanjola u kienet mogħtija lill prinċipessa Spanjola Maria Manriquez de Lara minn fl-1556. Fl-1628 din l-istatwa għaddiet mill-familja reali għalant il-Karmelitani Skalzi hemmhekk fi Praga. Il-globu żgħir fit il-bambin edna li huwa tal-kavallieri ta' juri is-salib tal-kavallieri ta' Malta. Imbagħad fl-1913 il-Karmelitani Skalzi f'Malta bdew joħorġu pubblikazzjoni kull ġimagħtejn imsejħa il-Bambin ta' Praga. Jiġifieri nassumi li verament dina konnessjoni u din il-popolarità tal-Bambin ta' Praga ġejja l-aktar anke mill-Karmelitani Skalzi li bdew joħorġu dal-magażin jismu addirittura il-Bambin ta' Praga.
F'dan il-perjodu fost affarijiet oħrajn kienet tkun irrakkontata l-istorja tal-bambin ta' Praga. F'Malta għandna wkoll kappella dedikata għal dan il-bambin li tinstab San Ġiljan. Kopja tal-istatwa ta' dan il-bambin qiegħda wkoll dik tan-nofs, mhux bid-drab ta' vera, ta' drab ta' vera on the right, fuq il-lemin. L-oħra hija tan-nofs hija dik li hemm fil-Knisja żgħira tal-Vitorja, u l-oħra fuq ix-xelluk hija qiegħda f'kappella ħallija. Hemm kappella dedikata għal Santa Marija. Jiġifieri hawnhekk naraw għalfejn ngħidu isu l-bambin ta' Praga għax meta naraw tifel li bis-sabiħ. U Praga minn jafa hemm pont. U hawnhekk taħt il-pont hemm knisja. Għandhom sallu jgħinu l-knisja ta' Malta. Ta' Malta. I see. Aha. Dak iż-żminijiet. Aha, aha. Okay. Nabżu għaz mill-Ingliżi. Ġa semmejtilkom l-istorja tal-Pajlik. L-ewwel qtil sar ta' Assisa u Malta fl-1806. Il-Pajlik spiċċa mallaq u rasu maqtuha semmejnija di. Millum ngħidu, millum ma ngħidux, imma kienu jgħidu għandek rasek isa tal-Pajlik. U dik semmejnija fil-bidunet tad-diskussjoni tagħna. Idjom oħra hija fuq bastiment ta' l-Ingliżi illi kien jismu HMS Hibernia. Imma l-Maltin kollha kienu jafuh bħala l-Arbania. Ma nafġu għal-kelma ġifieri l-Arbania. Da nbena f'Portsmouth fl-1804. Wara 1814 il-Hibernia ma baqax jintuża żjed. Iżda fl-1845 reġa' beda jagħmel parti minn nejf Ingliża fil-Mediterran. 10 snin wara fl-1855 intbagħat Malta biex iservi bħala bażi fil-port, isu speċi ta' barracks. Dawk il-baħrin jew soldati li kienu jibqgħu Malta f'xi żmien kienu joqogħdu fuq dan il-Hibernia. Allora dan baqa' ma jċaqlaq qatt mill-1855. Sa meta ġew biex iżarmawh, jidillina kien fl-1904. Baqa' dejjem f'postu. U allura da sar sinonimu bħalma kienet il-karrakka ta' oġġett sabiħ kemm tridu, però kważi bla użu. Ħanejtek. Ma kellux użu importanti. Fuqu kellu wkoll il-pulena li hija din, dik tax-xelluk, x'tellemin. Illi wkoll iġġib magħha idjoma, isek il-pulena meta xatt ma jagħmel xejn u għażin jew li sabiħ fil-kastamara, isa l-pulena. U hawnhekk ngħidu isek l-Arbania. ċerta statura fiżika kbira, biss mhux kapaċi jagħmel xogħol sewwa. Dal-aħħar, u għalhekk xtaqt inżid fuq dak li qed hawnhekk fil-ktieb, ċempilli nista' nsemmi min huwa li mħallef Staffraċ. Mikallef Staffraċ. U qalli isma' qalli qrajt il-ktieb tiegħek qalli u sibt ħaġa oħra qalli li ma semmejtx fil-ktieb. Illi kien hemm idjoma oħra kien jafa missieru għax kienu joqogħdu l-belt in-naħa tal-port iktar li fejn kien hemm il-lift illum, fejn kien hemm il-lift l-antik. U għalli konna ngħidu, għalli kien jgħid isek baħri tal-Albania. Issa xi jfisser baħri tal-Albania? Ovvjament tfisser baħri li qatt ma sab, bħalma ngħidu baħar tal-Bnazzi, baħri tal-Bnazzi. Qatt ma sab baħar imqalleb ma' wiċċu, għax dejjem qiegħed fuq bastiment li qiegħed magħluq ġol port il-kbir. Allura din hija xi ħaġa oħra li kieku nista' nżidha mal-ktieb, nżidha għaliex hija idjoma oħra li hija interessanti tagħti aktar kulur l-argumenti tagħna. Meta ngħidu isek l-Arbania, anzi qed ngħidu wkoll isek baħri tal-Arbania. Jiġifieri inti ma tistax titkellem għax ma ġarrabx l-esperjenza ta' dak li huwa aktar serju. Il-pulena semmejnija, issa dika tax-xelluk qiegħda fil-Maritime Museum. Ara x'toqgħod dak ta' pulena għax ika fiha mola u dik żgur, anke żjed minn hawn naħseb jien. Id-Diuddo, naħseb issa forsi ħafna minnkom jafu x'inhija d-Diuddo, il għaliex
Aħna ngħidu ishom parilja. Ġiex tiżwiemel qed iġorru karozzella, ishom parilja. Jew nkella ishom satal u ħabel. Ħabel u satal. Jew nkella ħobża u sikkina. Dejjem flimkien. U dina ngħidu meta naraw tnejn min-nies dejjem flimkien ngħidu ishom id-dio d-do. Għaliex? Għaliex darba kien hawn ġiex gunboats Ingliżi li nbnew fl-1877 u li damu Malta ħafna żmien irmiġġjati l-ewwel il-Karkara u mbagħad wara l-Msida u dawn prattikament ma tantx kienu ċċalqu ma' xulxin, ma tantx raw kif jgħidu bl-Ingliż action f'military terms, ma tantx raw ħafna gwerer, kienu jiżnu 363 tunellata, waħda minnhom ġiet mibjuwa fl-1902. Jiġifieri ngħidu d-dio il għaliex dawn kienu ġiex bastiment Ingliżi żgħar, wieħed minnhom HMS D kif il-miktuba u l-oħra HMS Don. U jekk tkunu tafu aktar xi jfisser dawn huma ġiex xmajjar fl-Iskozja. Jiġifieri l-isem ta' dawn il-bastimenti huwa ta' żewġ xmajjar fl-Iskozja. Għalfejn ngħidu il-pupa ta' Marsilja. Għaliex kien hemm xi żmien illi minn Marsilja konna nimpurtaw statwi tal-festa fosthom din taċ-ċintura tal-Gudja. Dik hija l-Madonna taċ-ċintura li hemm il-Gudja. Però apparti minn hekk Sużawni xita, sibta. Jingħad li fl-aħħar tas-seklu 19 kienu jiġu importati f'Malta ħafna minn dawn l-istatwi. L-istatwa tal-Madonna taċ-ċintura tal-Gudja, dik ta' San Giuseppe ta' Ħalkirkop, dik tal-Madonna tal-Loreto Għajnsilem, tal-Konċizzjoni tal-Qala, San Pietru San Pawl tan-Nadur u Santa Marija ta' Ħattart. Meta fil-Gudja il-Madonna taċ-ċintura toħroġ mill-Knisja fil-festa tagħha, il-miġama n-nies għada sal-lum tinfex tajjat viva l-pupa ta' Marsilja. Ġifieri interessanti, forsi nafu l-għaliex, però ma nafx hekk hemm xi raġuni oħra, forsi kienu anke jiġu importati pupi minn Marsilja, però dina ma nafx mhix ċert. Ma nafx hekk hawn xi ħadd li jaf jgħidli jekk din hux vera jew le. Imma din l-informazzjoni sibta ġifieri din hija l-verità li semmejt l-istatwi li kienu jiġu importati minn Marsilja. L-ħajbu kultant neħdu ċerti idjomi u xebħ ma' nies li nafu. Niftakar aħna mill-Birgu ġifieri meta konna ninżlu l-Kalkara u nġibu xi biċċanija ma' xi fallakka, ommi kienet tgħidilna isek il-kammajs. Għax hemmhekk kien hemm raġel jiġbor il-laqx mill-baħar u jbieħhom, ibieħ l-injam. Mhux veru ġew. Ġifieri kultant isem ta' bniedem jinfirex fuq kulħadd. U dan il-ħajbu kien wieħed minnhom. Skont dak li qrajt jiena kien xi ħadd minn Bormla, però rajt x'imkien ieħor li kien minn Ħalaxa. Minn Ħalaxa? Minn Ħalaxa. Għax l-ewwel informazzjoni sibt jiena kienet minn Bormla, u ma dal-aħħar wara pubblikajt il-ktieb x'imkien xi ħadd qal kien minn Ħalaxa. Għad nikkwota biss dak li qrajt jien. Iva, fil-fatt hemm wieħed ħażabbar, hemm familja għandhom l-ħajbu minn ħażabbar. Hux vera, minn laqa hemmhekk. Imma jista' jkun wieħed jieħdu mill-ieħor. Issa, l-argument tiegħi x'inhu? X'in rappreżenta l-ħajbu, jew x'kien jirrappreżenta l-ħajbu? Seta' kien jirrappreżenta bniedem żmattat, goff, isu ngħidu jiena m'għandux fejn joqgħod forsi, joħroġ jittallab jiġġera l-ewwel hemm naraw ċertu persuna l-lum bir-rispott kollu liħ ta' ġifieri mhux biex ħadd għaddej ħafi kultant b'daqna daqsix kultant tifakkarni fil-ħajbu għalija dal-persuna. Hemm tafa? Interessanti minn fejn ġejja l-kelma. Li timxi ħajbu hija tfisser timxi fuq erba'. It-trabi jimxu fuq erba'. Però forsi li sa ngħid huwa daqsxejn far-fetched. Imma bl-Ingliż, anzi bl-Amerikan, il-kelma hobo tfisser xi ħadd li m'għandux fejn joqgħod. Kien hemm ħafna minnhom l-Amerika li jmorru jfittxu x-xogħol minn stat għal ieħor. Kien jgħidulhom hobos. Tgħidli ma Malta x'għandha x'taqsam mal-Amerika. Imma huwa żmien, da żmien qed insemmu fejn l-aktar kwantità ta' Maltin li kienu jemigraw kienu lejn l-Amerika aktar milli lejn l-Awstralja. Bħalma tafu intom anke minn qara l-kotba ta' Ġwan Mamo u li tinnanna venut. Tirrifletti epoka fejn ħafna mill-Maltin kienu jmorru, għall-ewwel kienu jmorru Nord Afrika, l-Afrika ta' fuq.
Tunezija, l-Alġerija. Mbagħad kien hemm żmien kienu jmorru ħafna lejn Greċja wkoll dak iż-żmien għall-bidu. Mbagħad isu għat-tarf ta' seklu 19 bdew morru ħafna lejn l-Amerika. Forsi kollok tara laqmijiet fir-reġistri elettorali. Għax f'ċerta epoka kienu jkunu anke bil-laqmijiet. Just an idea for you. Però anke fir-reġistru elettorali ħafna minnhom Ikun hemm il-laqam. Kienu hemm il-laqam. Tifhem, jiġifieri jista' jkun dan ukoll. U x'inhu qed jirrifletti għajdut, qed jirrifletti xi ħaġa, xi ħadd li qed jirrappreżenta stereotipi, karattru ta' bniedem. Ovvjament iċ-ċisk naħseb li smajtu kemm il-darba l-istorja, wieħed mill-aqwa naħseb li żied filantropu fl-istess ħin kien anke sinjur kbir. Sewwa li daħħal ħafna beda l-business hawn Malta ta' importazzjoni u anke bastimenti insomma u hekk. U li nafu li suppost introduċa ċ-ċekk. U l-kelma ċekk dawwarnija f'ċisk. Lilu taħda l-laqam għax introduċa ċekk, l-użu ta' ċekk f'Malta, plural ċeks, allura spiċċa miskin ċisk u llum meta nixorbu, ngħidu ħa nixorbu fl-xkun birra ta' ċisk. Imma jitlu idjomi oħrajn bħal huma xi ħadd ngħidlu meta jmur il-festi ħafna fest ngħidlu isu mejda tal-qubbajt. Naħseb smajnija kemm il-darba. Il-kelma ħamallu jew pastas aħna nassoċjaw ma' xi ħadd li huwa vulgari. Imma fil-verità il-kelma ħamallu u pastas u fakkin huma l-istess ħaġa. Bniedem li jġor affarijiet qal bħala ġifieri xogħol ta'. U għalhekk ngħidu wkoll illi min iġor oftu mhux pastas, imma mhux pastas għax vulgari, mhux pastas għax mhux ix-xogħol tiegħu. Laqgħet iġor oftok, ma jfissirx li inti tista' tqabbadni f'kollox, issa li qatt tarani qed nagħmel inġor il-qoffa tiegħi, imma allura ngħidu min iġor oftu mhux pastas. Interessanti però li fid-dizzjonarju għax kif qedtilkom mort f'ħafna dizzjonarji tas-seklu 19 u anke qabel anke nsemmi l-Mikel Anton Vassalli u anke l-Damma u naħseb li dortom kollha biex nqabbel anki insibx dik il-kelma u jekk dik il-kelma nbidlitx fit-tifsira tagħha minn żmien għal ieħor. Vincenzo Busuttil li kellu d-dizzjonarju Ingliż għal Malti li fih hemm 30,000 kelma da pubblika fl-1900 jgħid però li l-kelma pastas u ħamallu ma jfissrux biss bniedem li jġor imma huwa bniedem vulgari. Jiġifieri dakinhar aħna nafu mela li dal-laqam dal-istereotip kif għattejt ġi stabbilit. Sewwa qed naraw jekk immorru lura fi żmien insibu li din dal-laqam jew dal-tajjira kienet diġà stabbilita. Jgħidu wkoll mela sibni pastas tiegħek. Jgħidu isek il-pastas inġor l-affarijiet bħal meta ngħidu jien mhux iċ-ċirinew tiegħek, qatt smajta di mhux iċ-ċirinew tiegħek, ngħiduha wkoll. Ġifieri hemm diversi modi kif tgħidha. Qed tifhem? Sewwa. Il-pastas huwa wkoll it-travu li jżomm it-travi l-oħrajn jidher li jiena. Li tirfed. Imma li żjed naħseb jiena għaliex huwa għax qed jerfa'. Għax huwa dak il-travu li qed jerfa' t-travi l-oħrajn, pereżempju meta bniedem jaħseb li dak it-travi mhux taħħithom biżżejjed, jagħmel ieħor qed tifhem u l-pastas, dak hawn pastas ukoll hija. Jiġbed lejn xawwatu, x'inhi xawwatu? Jiġbed lejn xadejn ngħidu għadi. Xawwatu hija tip ta' saftira rqiqa ħafna. Sewwa fost affarijiet oħrajn għax tfisser kull oġġett li jiġi mixwi propjament. Sewwa. Jiġifieri hawnhekk qed naraw illi qed nippruvaw nifhmu illa għaliex ngħidu jiġbed x'jiġbed lejn xawwatu. Parti mill-proverbju jiġbed in-nar. Eżatt. Allura qed tispjega bniedem li huwa forsi egoċentriku, egoist forsi, qed jaħseb għal rasu u qed jiġbed oġġett qed jiġibu n-naħa tiegħu fejn irid huwa. U l-banaloġija tagħha qed ngħidu bħal meta bniedem qed juża forn u qed jiġbed dak il-ħobs jew dak laħam mixwi u x'inhu lejn in-nar. L-aktar lejn in-nar. Ekku. Biex tiegħu jiġi l-aqwa. Eżatt. Għax il-proverbju kellu l-kelma nar fih. Eżatt. Jiġbed in-nar lejn xawwatu. Tajjeb ara. Diqi biċċa minn proverbju. Sewwa. Mela hemm jiġbed in-nar mhux biss jiġbed lejn xawwatu. Proverbju kien jeżist fil-qawlu
All right. Beati Pawli. Nejdu għadi ħafna drabi, kemm fit-tajb u kemm fil-ħażin. Kien ikla tal-Beati Pawli. Imma t-tifsira tagħha hija aktar negattiva, ġifieri, taħxaba tal-Beati Pawli. Dik aktar tintuża, għax kultant aħna nusaw l-ironija. Ħafna drabi nusaw l-ironija, bħal meta jien bniedem jgħidlek isma'. Aw, sabiħ ukoll, gustus. Ma jfissirx li inti tgustus, mhux hekk? Għalkemm li ġili għadu għidi. Insomma, dekax fil-kun. L-ironija, ċajta ironika, tifhem. Min kienu tal-Beati Pawli? Xi tfisser di tal-Beati Pawli? Min qara l-ktieb jaf. Il-Beati Pawli kienet setta, u għanik naraw il-konnessjoni tagħna ma' Sqallija. Il-kultura tagħna mittifsa mill-kultura ta' Sqallija. Skont Luigi Natoli, da mektib fl-1921, dak kiteb fuq il-Beati Pawli, li verament kienet setta li hija daqsxejn leġendarja. Ma nafux verament jekk tidix teżisti jew le. Kienet suppost tinstab u tiltaqa' f'Palermo taħt l-art, fil-kuruturi taħt l-art jgħid, u dawn kienu speċi ta' daqsxejn waħda ishom pre-mafja, daqsxejn qabel ma l-mafja stabbilixxiet ruħha. Il għaliex dawna kienu jieħdu l-liġi f'idejhom literalment, kienet taqda ta' nies li jekk inti għandek tħossok li inti ġejt ħanejtek. Mhux insultat ta' ma xi ħadd tagħmellek xi ħaġa ħażina, vera ħażina, li batejt minna. Inti mort, mhux mort tellajt il-qorti li taf il-Musa ta' Salimkien, għalmenu dak iż-żmien, u forsi daqsxejn ankallu. Imma mort għandaw u tlabtom l-intervent tagħhom biex jirranġaw dik is-sitwazzjoni. U jekk kien hemm violenza, kienet tintuża l-violenza. Jiġifieri għalija hija xi tagħti laqta għall-mafja wkoll, għax il-mafja kif bdiet? Il-mafja bdiet dak il-middleman bil-gabellot, għax kien jgħidulu gabellot, li kien il-go-between, l-intermedjaru bejn is-sit tal-għalqa u l-bidwi. Sewa l-għalqa mhux dejjem kienet tal-bidwi, ma kienet tinkera mill-bidwi. U allura bila, meta ġie bila, wieħed forsi kien ikun iżjed sever miegħek u tieħu aktar milli suppost, u dan kien u da ra li huwa bniedem importanti. Beda juża l-qawwa tiegħu, dik il-kwalitajiet tiegħu li n-nies kienu qed jafdaw fih u sarat tant ta' fuq u jrid minnu. U hemmhekk jidħol l-importanza ta' klikka ta' nies fejn dawn jaraw li huma importanti ħafna fis-soċjetà u li l-poter tagħhom hu ikbar minn dak tal-awtoritajiet. U dinha kienet isa l-istess. Il-Beati Pawli kienet soċjetà biss storikament qatt mija ikkonfermata għalmenu dak li qrajt jiena, hija isa fuq dak il-livell leġendarju. Però din hija t-tifsira u l-ispirazzjoni u l-analogija tal-Beati Pawli. Kif daħlet Malta però? Jiena naħseb illi ċerti affarijiet ma kienux magħrufin mill-popolin. Xi ħaġa bħal din magħrufa xi ħadd ara l-ktieb sakemm ma daħlitx anke diċerija u Malta qabel. Però nafu li ċerti affarijiet daħlu Malta. Kifet mhux mill-popolin, imma daħlu Malta anke mill-avukati, min-nutara, mit-tobba nies ta' ċerta skola. Issa dawna bil-mod il-mod firxuha mal-familja tagħhom u firxuha anke infirxet anke man-nies. Jiġifieri naħseb jekk ġie mill-ktieb din sal-1900 90% tal-Malti ma kienux jafu jaqraw. Issa kien hemm min kien jirrakkonta, forsi kien hemm ukoll min kien jirrakkonta. Kien hemm skambju kbir ukoll ta' nies Maltin li jgħixu jew kellhom kuntatti ma' Sqalli u viċi U l-kummerċ, u żgur fil-kummerċ. Kien jiġu ħafna bastimenti Sqalli Malta bil-merkanzija, moħu affarijiet. U żgur. Fil-fatt wieħed mill-ports of call kien Trapani. Sa żmien Kavallieri u Trapani viċin lejn Palermo. Jiġifieri kien hemm anke min jgħix hemmhekk, kien jgħix hemmhekk bħala negozjant. Tifhem, jiġifieri il-kummerċ Malti minn Malta lejn Franza kien bil-fors ħafna drabi jieqaf aktar minn Marsala aktar Trapani. Ekku. Telalu San Filip. Tafu li xnejdu għadi?
Saqsejt ħafna nies minn ħażebbuċ ħadd ma kien jaf li. Għandhom raġun. Għax is-San Filip li qed insemmu hawnhekk mhux is-San Filippu li nafu aħna, is-San Filip li nafu aħna ta' ħażebbuċ. Dan huwa San Filippu Neri. Dan huwa San Filippu Neri. U San Filippu Neri, all right. San Filippu Neri eħx bejn l-1515 u l-1595. Dak kien magħruf ħafna għal karattru ferriħi tiegħu, kien anke karattru umoristiku. Sewwa. U allura ma nafx għaliex kif seta tellallu San Filip da, però fittixtu qallibt San Filipijat kemm jeżistu għaw xi nofsu żara minnhom fuq il-Google għaw xejdulu fuq l-internet. U sibt lil da San Filippu Neri, semmejna meta kien jgħix dan il-qadis kellu karattru ġentili għall-aħħar, anki kellu sens ta' umorizmu. Biss darba minnhom ipprova jipperswadi wieħed ikkundannat biex jindem u jbiddel ħajtu. Dan il-midneb baqa' stinatu ma rid jaf xejn. San Filippu Neri dlonk qabdu mill-kozz ta' onqu u sabtu mal-art. Dan il-kriminal tant inħasad dan l-aġir li aċċetta li jindem u għamel qrara siħa għadak il-ħin stess. Ġifieri ngħiduha kif inhi, ma tantx issib qaddisin illi taqbżilhom San Filip u x'vera. Ġifieri naħseb hawnhekk qed nasal l-konklużjoni tiegħi. U fejn tkun il-konklużjoni tiegħi ngħidilkom mill-ewwel. Ġifieri ċċallinġawha kemm tridu. Bħal paċenza ta' ġob, ġifieri hemm ħafna minn dawn l-idjomi, u llum kif qed nikkonċentraw fuq dawn l-idjomi. Qatt ma kilt kirxa miegħek. Ngħiduha wkoll, hawnhekk qed jirrifletti xi ħaġa, jirrifletti li biex tikol il-kirxa irid ikun xi ħadd ta' ġewwa. Xi ħadd li tal-familja probabbilment jew xi ħadd li għandek rispett kbir biex tieħu dik l-intrigu li toqgħod issajjar kirxa bil ma sser il-kirxa titnaddafha sewwa għax jekk ma tnaddafix sewwa tivvalenak, tispiċċa tivvalenak. Jiġifieri din hija wieħed minn dawk l-idjomi li nużaw. Donnu qam bil-bjambo. Dalodu qon bil-bjambo jien daqsxejn waħda. U l-mara qalt li x'waħda għandek fuqek qed tilha manki ħasra. ċajta. Għabdit nisir bjambo mbagħad. Fejn mar il-bjambo? Għax ngħidilkom xi ħaġa fuqu. Il-bjambo più o meno nafa blammendi, taġi, ma xtaqt ngħidilkom kelma partikolari. Il-bjambo hija suppost dik l-Italjani jgħidula skaċċa pensieri. Dik hija issa dil-biċċa di li qed taraw fuq il-xelluk tal-ħadid tagħmilha maħalqek u tibda ddoq minnha. Dina mhux il-sqalin biss jużaw manka fit-Turkija. U rrid tinfittex il-bjambo. Anyway, għax dik għalli ġej għal-birimbaw. Għaliex interessanti li l-Italjani jgħidula skaċċa pensieri. Ma jgħidulix kelma viċin il-bjambo. Ġifieri dil-kelma ma ħadniex mill-Isqallin jew mit-Taljani, ma ħadni minn aktarx mill-Ispanjoli u l-Portugiżi. Għaliex il-birimbaw hija proprjament din. Li hawnhekk li tagħmel forsi inxaffu anke daqsxejn mal-istess ħoss. Dak il-ħoss dong sejrek di. Sewwa, ġifieri interessanti li dil-kelma daħlet minn Spanja, forsi anke mill-Portugal, anke fil-Brażil, teżisti dan l-istrument. Dika qara. Poġġu qara magħha biex tagħmel ċertu ħoss. Aktar vibra, din tivvibra. U mbagħad tagħmel ħoss biex jitqawwa u tinstema' aħjar. Sewwa dik hija l-bjambo, il-birimbaw. Imma interessanti li darba mhux kelma ġejja minn Sqallija. Jista' jkun ukoll ħanejduha kif inhi. L-Isqalli huwa ħafna minnu kliem mhux biss Rumanzi, ma anke Qarbi u anke Spanjol nimmaġina jiena. Mhux vera. Ma nafx ngħidlek.
Jiena ħbib tiegħi sqallini idoqquh jgħidu l-Maranzano. Maranzano ukoll, fil-fatta l-ek il-fiċċa x'tan fi kemm kelma oħra. Maranzano u skaċċa pensieri. Maranzano u skaċċa pensieri. U ma mbagħad il-kelma hija birimbaw. Birimbaw. Hawnhekk għandna idjom oħra fejn jgħidu bus li ċirka, qatt smajtu għadi? Jo aħna biss il-ħaman li tal-Birgu ngħidu għadi. Skużawni, aħna tal-Birgu ngħidu bus li ċirka. Suppost iċ-ċirka hija l-ara li kienu għaxxu it-tonsura tal-patrijiet. Imma mbagħad wara biżmien dak il-post dik il-lokalità hawnhekk niżlet daqsxejn l-isfel. Meta ngħidu bus li ċirka, jiġifieri bus li ċirka. Pal meta ngħidu pal meta ngħidu dak jitkellem minn għajnu. Dak jitkellem minn għajnu. Ġifieri. Xib ir-ras. Jista' jkun. Da għalli minn kopti, jimod ġibxi minn kopti, għalli xibber ras, tister wieħed bil-qar. Jek tajda l-ċaħtar, dik l-espressjoni, kelma jgħidlek jien xej bil-ras, tgħidli fil xaħat xari griża. Iktar għamel sens li xaħat b'xaru griż. Ix-xejba, ta' xejba zem. Hija kelma tfisser xaħġa li titlet il-kulur oriġinali tagħha. Imma għaliex għandna mbagħad Monte Xiberras, taf tispjega fuq Monte Xiberras? Mhux kuljum, mhux bħala kuljum dak użat bħala art lokalità ta' xi ħadd Xiberras, ma naħsibx. L-għoli ta' Xiberras, għal-kuljum. Ma l-kuljum oriġinarjament imur naħseb jien. Mhux hekk kollha ħafna minnhom morru hekk. Il-kelma kuxkiri, kuljum kuxkiri huwa wieħed kwiet ħafna minn għalija, jibża. Hekk tfisser ukoll. U żerafa, ġiraffa. Ġiraffa żerafa. Għax il-ġiraffa li twila huwa graceful. Graceful. Mara handsome mhix sabiħa ġifieri ma għandha preżentabli. Interessanti. Dan ħanek id-dinja rbija kbira ħafna u il-kliem naħseb jiena anke aħna u Malta jinbidel minn posta li aħseb wara hemmhekk, Huwa kuljum kien laqam biex ħadd Eżatt. Pa meta semmu Abdullah, li huwa s-serf ta' Alla, suppost. Mela, din għamel ċitrata, di sibta fuq wieħed mill-kotba ta' Ganado. Għax ħanidilkom rajt ħafna kotba mhux biss tas-seklu 19, manka tal-seklu 20, l-aktar tal-bidu tas-seklu 20, u l-rajt Malta tinbidel kienu xi wħud minnhom. U da jsemmija di ċitrata, għamel ċitrata, jiġifieri għamel froġa. Il-ċitrata hija dik il-speċi ta' ħelwa isa kważi tidher isa krustini tar-raħal x'ngħidulhom. Imma mhux eżattament, mhux eżattament. U fuqha kienu jagħmlu salib, bil-forma ta' salib, x'ngħidulhom isa krema magħmula mill-lumi, għalhekk ċitrata ċitru. Sewwa? U din iċ-ċitrata kienet popolari ħafna, però kulħadd kien jaqbad jagħmilha ta' blood dodge, mass production qatt ma kienet toħroġ tajba las-sarib. U laqqas fil-fatt kienet toħroġ mafġa ħafna drabi. Fil-fatt kellha isem oħra li għadi ħanejda hawnhekk ħara tas-summin. Hekk kien jafu ħara tas-summin. Ukoll ġifieri dit-tip ta' ħelwa, u kulħadd jivvinta u jaqla l-laqmijiet. Din ma saritx biskuttina tal-aħħar. Ma naħsibx li hija l-istess ħaġa, għax dak huwa mill-lews. Aktar mill-lews il-biskuttina tar-raħal sa fejn fina. Kien hemm ħanut il-belt Ta' Serrek. Kellu ċitrata ta' Serrek kienet magħrufa ħafna. ċitrata kienet sokkor imdewweb speċi, miżjud bil-ċit. U kienet komuni ħafna qabel ġifieri kienet ingħata fil-mamużijiet, pereżempju. Ħaġa sempliċi dik ċitrata. Il-Żurriet minnhom kienu jgħidu li jekk inti żżomm Santa Katarina, pereżempju, kienu jkollok ċitrata ħamra, pereżempju, jekk inti biex ikollok tikola. U jekk inti żżomm tal-karnu, iduk ċitrata blu, jew bil-kontra. Tajba di. Kien hemm anke il-Bazzizzi, qatt smajtuhom il-Bazzizzi isemmija Ganado wkoll. Kien ħellu li kien jagħmlu xi ħadd kellu dak il-laqam. Le, ħaġa mafġa mhux magħmula tajba. Tifhem? Bazzizzi. X'qed naraw hawnhekk? Anyway, ħankomplu. Bil-fjokki, ngħidu kilikla bil-fjokki. Fjokki x'inhuma? Huma xi ħaġa dekorattiva anke fil-ħwejjeġ, anke fil-oġġett kif nirranġawh, dak iċ-ċof
qed ngħidu għandu magħmul bil-fjokki. Sewwa ġifieri xi ħaġa li qed tirrifletti xi ħaġa magħmula tajba sewwa, imma anke naħseb ngħidu nisaw ukoll bil-negattiv u vera wkoll. Koj fjokki, jgħiduha wkoll. Eżatt, eżatt. Tista' tirreferi għat-tnejn li huma kemm naħa, kemm dawn tal-kardinali jew qishom u kemm l-oħra. Jidri li tintuża anke fl-arma tal-festi ta' ġewwa. Il-frenza. Eżatt, anke l-frenza. Referenza li anke l-frenza li żomm il-purtiri u hekk ukoll fjokki dawk suppost. Hemm xi idjomi wkoll li ħadnihom mhux biss minn l-istorja tagħna manka b'dak li naraw madwarna fosthom pereżempju għasafar u annimali, ġuħ ta' nama, grazzi tal-li biddilt l-lajn tfajt il-naħa l-oħra. Imma onestament, fil-ktieb fil-miklem u fakkulina l-ewwel dizzjonarji, lajn sibta wara l-enne. Però fid-dizzjonarju ieħor iż-żgħir li għandi ta' kulina wkoll, oxra ħamra żgħir hekk, sibta mbagħad blajn wara la. Ma nafx, ġifieri nbidlet mela minn dak iż-żmien. Fl-Aquilina il-kbir. L-Aquilina l-4 volumi, il-ġiġ volumi tal-Malti għall-Ingliż. Żewġ verżjonijiet u din hija l-ewwel verżjoni. All right. Normalment nimxu mal-ewwel verżjoni. All right. Għax anki Seraċin Onglot fil-miklem lajn jagħmilha wara l-enne. U kont dubjuż. Pannaġa. Imma naġa mhux lajn fil-bidu. Ġifieri naġa wkoll lajn tmur wara la. Grazzi tal-għattajduli. All right. Nejdu ġuħtanama, għalfejn nejdu ġuħtanama, mux ġuħama, ħafna minna naħseb jgħidu għandu ġuħama, għax ma jarax bil-ġuħ li għandu. Imma li bnija bil-mot il-mot, għax il-nama huwa sfur li naraħ, bajnejna naraħ għatikol ħafna. Sewa kazrar jikol dak minn kollox jikol. Ġifri, għallura jisu għandu ġuħ ta' xaħġa li għatjara li f'dal kas huwa sfur. Jena l-kurzita tiegħi bibqa l-espressjoni tal-ġuħtanama, jina mill-għaxeri ċerek l-espressjoni. U la safar, hija tispiċċaw fil-Malti. Għaddaw ma safar, li aħna qatt ma rajna. Għadri nama tmur l-Afrika biex tara. Imma l-jum kemm metaforiku, kemm ismin kavalieri kienu ħafna annimali strambi. Tittara. Dak iż-żmien ukoll. Naħseb tittara. Eżempju ta' annimali li m'għandix baljena Il-junfant. Il-banet tafhom il-Bibbja, belat il-ġona, tista' timmaġinaw. Dik hija ta' skont anke fil-Bibbja, il-Bibbja tina ħafna kliem. Issa tittara meta bdiet tintuża din l-espressjoni. U ma tinsewx li fis-seklu 19 kien ħafna Maltin li marru emigraw lejn l-Afrika ta' fuq u ġew lura. Kien hemm ħafna kummerċ bejnietna ġifieri. U mbagħad hemm kliem li llum ma nużawx mill-Arbi. Però sa l-1900 u għat nara s-sabajnejja x'qed nerġa' ndu da dizzjonarju ta' Vibu Zuttil. Għadhom jintużaw m'għadniex nużawhom illum ġifieri, ġifieri naqsu ħafna kliem li huwa purament kliem Arbi. Għattifhem, ġifieri għattifhem. Bħala aneddotu vuol dire pereżempju la safar kollha li kienu jikkaċċjaw il-kaċċaturi għadu jikkaċċjaw illum. L-ismijiet tagħhom. Inbidel. Sar Taljan. L-uniku l-alwetta il-Franċiżi bidlu, sema aħna kellna l-kelma umbara. Tara, ġifieri. Arbija umbara. Ekku. Bla dubju ma' kavalieri Franċiżi li bidlu l-kelma u ġabu għalwetta. U mbagħad għal-falkun għandek il-bies u għandek affarijiet oħrajn. Ġifieri il-kliem jinbidel ħanejtek mhux fakkatajn, għax fl-antik ma kienux jinbidlu fakkatajn, imma jinbidel biż-żmien u dak li jfisser ħaġa għal fizmin kif għettilkom diġà rajt il-damma jien rajt dal-dizzjonarju ta' x'ismu l-leksikon ta' ġifieri kollha flejthom għal darba xar darbiet. Istif ħafna kliem li nbidel minn perjod minn 100 sena, dawra kollox hemm 100 sena differenza bejn Aġusti Soldanis u anke żied minn 100 sena u Mikel Anton Vassalli. U mbagħad terġa' taqbeż qabża fis-seklu 19 hemm dizzjonarju oħrajn ta' Vella u Falzon u s-saqt nsemmu l-Buzuttil. Ġifieri ara kemm inbidlu kliem u t-tifsira tagħhom mhux dejjem tisser l-istess. Tifhem? Dina xi ħaġa oħra li ngħidu id-daqquqa, skużawni, daqquqa. Illum donnok bid-daqquqa llum, ġifieri donnok qatt titħaq. Mela l-ħoss forsi ta' dan l-asfur, jiena ma kif jitħaq dan l-asfur, qatt ma spajtu. Imma nassum li jitħaqgħu, imma isaffar forsi għandu t-tifsira tiegħu b'dan il-mod.
Kien smajni għalek iġi Malta. Kien smajni għalek. Kemm ġiri għadnija, Skużani. ejt. Iktar nafa jisek qomt bid-daqqaqa. Mill-li bid-daqqaqa. Forsi bil-mużika. Daqqaqa. Bid-daqqaqa joqomt. Jitawġu ħafna kliem, anka minn raħala liħor, jinbidel ħafna. Nejdu oħra kemm inti buzzu, għad smajtu għentom kemm inti buzzu, jew xi ħaġa nejdu aħna biss minħatana. Buzzu huwa dak id-dudu, għaw dak is-sudu tal-baħar, dak jgħix fil-baħar. Slag, isu slag. Nejdu kemm inti buzzu, speċi kemm inti serju żejjed. Min ma nafx dad-dudu serju żejjed, iġi taħsbu. Jider serju tal-affari tiegħu. Kemm int baħbuh. Nejduha baħbuh, u l-baħbuh hija huwa dak il-isu ta' bebbux ieħor tal-baħar. Forsi għaliex l-oriġini tal-kelma intom x'tifhmu biha baħbuh, nifhem xi ħadd twajjeb hu. Forsi xi ħadd joqgħod għal kollox. Allora joqgħod għal kollox huwa kwiet u ma jċaqlax. Aw min jgħid isek kamla, ma tiċċaqlax. Jiġifieri jista' jinbidel biż-żmien, però nerġa' ngħid jiena dawn huma affarijiet diskutibbli u mhux qed ngħid affarijiet li huma 100% kif suppost. Bħala bniedem pożittiv. Anke jiena nafa wkoll. Hekk nafaj nafra wieħed fabbli, il-kelma fabbli. Għalija. Mhux vera. Il-perniċi. X'san jiklu l-lejla? Tgħid mhux perniċi, ironija. L-ironija li inti għatil x'san jiklu l-lejla. Għaw min jgħidlek tgħid mhux robbu. Ġili ngħidu robbu. Sewa, qabel kien jgħidu tgħid mhux perniċi. Ġifi perniċi mid-dera dal-asfur għandu laħmu fin u tajjeb. Ma nafx jgħidu li intom. Kien riserva tal-Gran Massa. Tara, ġifieri. Tas-sinjuri. Gallozz, deffes rasu bħal gallozz u minna lija ngħidu hawnhekk. Natalina, ma nafx hekk il-gallozz deffes rasu wara kollox. Sewa. Kemm tgħid isek kalandra? Ix-xileb ġewwa jew ġewwa x-xileb, nħobbu ngħiduha wkoll. Mid-derja ħuta li daqsxejn diffiċli biex taqbadha din, però finalment la tidħol. Bit-terriqa. U naħa tal-melliħa minna li hija l-aktar li. Kemmu makak? Kemmu bnidem jilħaqlu? Din interessanti, naħseb li għandha x'taqsam ma' żmien l-Ingliżi meta l-Maltin kienu jingaġġaw ruhom fil-Royal Navy u fil-Merchant Navy. Illa li il-makak dit tip ta' xadina tinstab fuq dik il-muntanja ta' Ġibiltà. Hemmhekk jekk xi ħadd mar minnkom jkollu ġelat fideh, ma jrix wis biex dan il-ġelat tisraqulu din il-xadina ġrat lilna ġifieri. Sewwa u makak allura inti clever. Biss interessanti li bit-Taljan makakko huwa relatat ma' xi ħadd ignorant. Issa jew allura hemm ironija fuq il-kelma Taljana kemm int ma kemm int ignorant, jiġri kemm jilħaqlek. Il-kontrarju, hemm l-ironija tat-tifsira. Jew inkella jista' jkun ġibnija magħna minn Ġibiltà fejn hemm dit tip ta' xadina. Il-qansħa u l-ħawsla waħda hija il-gizzard u l-oħra the crop. Kemm ngħidu kemm inti qansħa, bħal meta inti kemm inti fin, sewwa ma kemm inti anki antipatku. Pezza kwistjoni llum. Però l-oriġini tagħha hija kemm inti fin, xi ħaġa li isma' saddejqek mhix xejn allura, għax qed taraw il-tifsira tagħha tinbidel tiċċaqlaq bil-mod il-mod. Sakemm illum ngħidu kemm inti qansħa isek il-loħok mqatta' ġibha. Jew forsi kemm saddu mhux tagħmilha di. Forsi kemm se tqansaħ. Diffiċli biex tikkuntenta. Ekku. Imma sadat tant, għaliex nassoċjawha mal-organi tat-tiġiġa. Qed ngħid it-tiġiġa ta' għaliex fil-każ ieħor tal-ħawsla
kienet xi ħaġa wkoll li isa imnejt il-ħawsla. Tgħid li madana il-ħawsla hija parti mill-anatomija ta' ħafna annimali wkoll. Imma xi ħadd qalli, milix għalwili, li l-ħawsla kienu meta joqtlu tiġiġa, jaqilawha, jaħsluha, inatfuha u jtuha tfal biex jilagħbu biha wkoll. Jiġifieri dawn l-affarijiet li għalina huma narawhom biss forsi fil-kotba jew fejna fi xi film jew xi ħaġa, dawn konna ngħixu bihom kuljum għax il-ħajja kienet aktar rurali. Sewwa, ġifieri tifsira minn hemmhekk, illum qatt nużaw tifsira li forsi kultant m'għaddix daqshekk isna insibuha komunament ukoll. Le, dik il-ħorġa. Stramba li tuhom biex jarabu biha. Il-kodrit issib descriptions anke ħasb bil-Ingliżi. Bil-Ġermanalija tiskriv jgħidlek tnejn nies qed jiġġieled tiġi nisal jiddeskrivi ġiex nisal bix-xatt tal-belt jiġġieldu fuq misaren ta' tiġiġa. Ejja, imma għaliex? Għax kollox kien jittiekalu. L-misaren ta' tiġiġa kienu jsewwuha. Sewwa, b'dak is-sens. Dak is-sens. Forsi din hija xi ħaġa minn dawk li. Kodrina jiena ftiġi ukoll intervista xatt mill-qaws. Dak qed li salalla kienu jieklu sas-saqajn ta' tiġiġa. L-iswaba bismu Imma din għalili mara li għandha fuq naħseb mill-20 sena sew ġifieri qalet ili, għat meta konna tfal qalt li dak kienu jaħslu qalt li kienu jtujilna biex nilagħbu bih. Għax kultant l-informazzjoni ħatta. Biex issir. Imma aħna l-idjoma hija imlejt il-ħawsa, jew forsi xi idjoma differenti minn hekk. Naħseb hekk ngħidu l-aktar. Forsi meta kienu force feeding, ma jkunx forsi xi tiġġiela tittiekol u jbellawla, jgħidu għamlejt ilha l-ħawsla. Il-ħawsla huwa l-ewwel stompa tat-tiġiġa. Sewwa. Fejda jiġi Ekku. L-ħawsla jkun dela. Ekku. Iħossuha hu Imma aħna ngħidu isna mlejt il-ħawsla, mela l-ewwel ma mlejt il-ħawsla. Imtlejt. Issir. Għandna wkoll ċerti idjomi. Li kultant huma xawa saħħalik. Għandna ċerti idjomi li huma kultant ngħiduhom b'mod żbaljat. U forsi din hija waħda minnhom. Meta ngħidu sab iżbiba fil-mazzita. Intom għajdu li daqsxejn waħda, meta tgħidu għadi mhux b'mod negattiv, sab xi ħaġa ħażin fl-aħħar, naħseb tgħiduha. Mhux vera. Għax hawn min joħodha, anzi jiena sa ngħid li dik suppost intuża fit-tajjeb, fil-pożittiv għaliex. Għaliex iż-żbiba hija xi ħaġa fiha nfisha hija lemba mqadda li hija ħelwa. Bħal meta tgħid you find you put the cherry on the cake. Jiġifieri li tjeb ħaġa fiha. Kif nifhem ma jien tal-inqasewha. Insib xi ħaġa li ma tistenniex, inti l-mazzita normalment hija morra. U sibt il-żbiba li hija ħelwa, ma inti għandek xi ħaġa li fil-kuntest hija sorpriża. Tista' tkun pożittiva u tista' tkun negattiva. Differenti. Żbiba parti mir-riċetta, Imma jiena kont minn ix-xerra li l-espressjoni propra kienet fl-aħħar tal-mazzita sibna l-anċlita. Anċlita? Għatta smajta. Il-ħajta li marbuta biha. Għaniktiba ta' Tajtni x-xogħol. Ma interessanti li ċerti affarijiet aħna nidu anke b'mod ironiku. U ninsew li dik kienet bironija, d-nija xi ħadd qala bironija, ġifieri bissa jkun li kif qed tinġew li forsi hija xi ħaġa differenti, imma li dejjem fissret xi ħaġa negattiva, xi ħaġa toma morra ħażina. Mentri bil-verità jekk taħseb fuqha di, il-żbiba hija xi ħaġa ħelwa. Għandna diċċerija oħra wkoll għal meta wieħed jieħu mara ta' ċerta età. Ngħidu aħjar żbiba milli-lemba. Qatt smajtuha di? Tfisser differenti. Imma ngħidu aħjar żbiba milli-lemba, ġifieri kemm iżbiba xi ħaġa ħelwa, tagħtik it-tjubija aktar. X'int pitma. Smajnija kemm il-darba, ma di l-pitma x'inhi? Il-pitma hija xi ħaġa, hija ħaxixa
dak it-tip li qed taraw hemmhekk li tikber ma' kullim kienu li l-bidwi irid jeħles minnha u ma jistax. Ejdi. Sewwa, parassita. Ma parassita. Sewwa, imma fl-istess ħin mhux faċli se teħles minnha naħseb jien għax l-idjoma tgħid kemm int pitma ġbir ma nista' neħles minnek qatt. Mhux vera. Waħdu hekk ukoll vera. Wieħed fit. Imma x'oriġinalment kien fit. Waqt tiffitta xi ħadd. Ġifieri tara ikun hemm ċaqliqa ta' tifsira. Le, jiena ma konx nara imma il-fatt li semmejna parassita huwa illa għaliex lejja parassita il-bidwi ma jridix fl-alqa tiegħu għax qatt tagħmlu ħsara. Mela li naħħiha. Però naħseb jiena nimmaġina jien minix bniedem li nifhem wisq fl-agrikoltura. Sa teġġa tikber. Tifhem? Il-parassita diffiċli biex taqreda. Marti l-pjanza ġejja mit-Taljan sewwa, ġejja vittima l-istorja fit-Taljan u kien persuna li jiġbor idjum. Iwa, ekku, Allura dak kien imur fil-pjazza din l-istorja tanqas fit-Taljan sewwa u jgħid il-isem ta' dawk li għandhom id-dejn. Allura jistara tara tifsir oħra dik tajba. ħafna minnhom doġi mit-tanaġi għax l-istejjer ikunu eqdem minn Malti. Iwa. Issa l-pjanta ħadet isimha wkoll fitma tista' tkun kombinazzjoni se tkun forma oħra jew żvilupp minnha. Ġifieri hemm ħafna pjanti li diffiċli spjega simhom minn fejn ġej. Sewwa. Ngħidu wkoll aħna kemm minn ċidja. Ċidja hija issa tip ta' nemusa li joqorsok u jibqa' joqorsok u ma tistax teħles minnu. L-espressjoni xi son ta' patri. Ejja, di ma smajtix jiena. Xi son ta' patri. Ħattini x-xogħol. Ħattini x-xogħol ta' farfejn. Ħattini x-xogħol x'issa se kolli mmur nfittex il-patrijiet, u narek hux vera di. Imma tajba di laqgħet inti tal-pittima mela nkomplu. Ħafifa isa firilla. Dik li għattara hawnhekk hija l-firilla li hija isa più o meno Luzzu mażar. Il-firilla kienet anzi l-oriġini tal-Luzzu. Luzzu kiber għax in-nies il-sajjida bdew joħorġu aktar il-barra. Imma qabel ħabba l-Magni għamlu akbar ukoll. Imma qabel kienet il-firilla. Sib x'imkien 1920 kien hawn mijiet minnhom, illum kollha spiċċaw. Dina l-kalkara, ħadd ritratti ta' wieħed il-kalkara bil-fil. Eżatt. Ġifieri dina sinonima ma' xi ħadd ħafif. Jien m'iniex il-paljett tiegħek. Ngħiduha ma nafux x'inhu paljett. Fil-fatt kultant ħaltuha mal-paljazza. Hemm differenza, għax il-paljazza qed ngħid paljo, tiben, mela l-paljazza qed tnaddaf ġewwa. Il-paljett l-użu tiegħu huwa fender. Fender. Xejdu ġo? Parabordo. Fender li jżomm jevita li d-dajsa titkisser jew tinbarax meta tmiss mal-moll. Meta ngħidu jien m'iniex il-paljett tiegħek ma jfissirx li jiena l-passas tiegħek. Mhix paljett tiegħek ġifieri ma rridx nidħol bejn il-basla u qoxrita, bejn da u da. Meta ngħidu m'iniex il-paljazza tiegħek, ġifieri mhux se tagħmel bija kif trid inti. Iddoq l-iskotti. Hawnhekk ġejna f'Libes. Il għaliex kemm Akulina u kemm Saraċin Onglot jispjegaw il-kelma skotti bħala kastanjoli. U jien ma setax tinżilli b'xejn. Ħa kif jgħidu il-Malti ħatta fuq demm id-dars. U fittixt anke dizzjonarji sqallin fittixt biex nara insib xi forma oħra li id-doqli, skużaw issa il-pan tagħha, ċajta tagħha, u fl-aħħar naħseb li sibt xi tfisser id-doq l-iskotti, għaliex id-doq mhux id-doq mużika, imma d-doq bħalma id-daqqaq id-doq it-tajjar. Hemmhekk hemm ritratt ta' daqqaq kif kien it-tajjar jiġi
Ma nafx kux impaħpaħ dak l-istadju. Ma nafx ġużi, jekk tgħidli inti. Imma Il-kelma teknika jinfex. Ġifieri hawnhekk qed naraw dak li qed jagħmel dak u l-iskop tiegħu huwa u anke hawnhekk huwa li jagħti daqqaqsu mazza fuq dik l-injama u jibda jiftaħ bil-vibration jinfetaħ aktar il-qoton. Sewwa, u meta dejdu doq l-iskotti, hawnhekk jiena l-Ingliż jgħidu I'm treading on icy ground, jiġifieri ma tafx kif ċerti jew le fuqha. L-iskotti hija xi ħaġa mill-Iskozja. Fil-fatt bit-Taljan hemm filo d'Iskozja. Jimporta qabel ma' Ejt. Dina ċara, l-iskotta hija parti mill-rigging ta' dajsa tal-luħ. Sewwa. ħafna bi x-xita jew ix-xita ddoq l-iskotti. Issa id-daqaq veru tagħti id-daqqiet. Anke id-daqqa għandu daqqa sabiħa proprio Sewwa. Inti ddoq it-tambur. Għax hija percussion. Mbagħad id-daqq isser Mużika. Ma fatt huwa daqqa, sewa dik daqqa. Sewwa. Mela x-xita tagħti qawwija illi ddoq l-iskotta u l-iskotta hija parti mill-luħ tal-vapur, ġifieri ir-riħ qed jiġbed sewa. Għaliex? U x-xita u r-riħ qed idoq u anke Għaliex il-luħ huwa mill-qoton. Jena, l-iskotta hija l-ħabel. L-iskotta hija l-ħabel. Ix-xita hija li ddoq l-iskotti. U inti qed tgħid l-iskotta hija l-ħabel jew il-luħ? L-iskotta hija parti mill-luħ. L-iskotti huma permettili, il-ħabel, l-iskotta hija l-ħabel. Li bih tirregola l-qala. Għax taf jiġri li kelma kultant minn dak l-oġġett tersaq fuq dak ta' ma' ġembu. Tifsir oħra, għax jisakun kellu istess kelma kollha tifsira waħda. Pero fuq il-baħar, l-iskotta hija il-ħabel jew iċ-ċiwa li tirregola l-qala. Jekk hemm tiftaħ jew hemm tagħlaq il-qala. Tagħmel aktar sens di. Però istraġedament dal-waqt se joħroġ ktieb oħra ħafna. Jismu termini nautiċi. U dina tiġi. Però li il-fatt li jkun ħabel stirat isbaħ għax il-xtita tanti qawwija li d-doqqu għal-korda. Imma ma taħsibx li din hija wkoll jista' jkun ukoll illi qed idoq l-iskotti meta id-daqqa qiegħed idoq it-tajjar. Is-soluzzjoni hija x'inhi l-kelma skotti. Taf għaliex, għax jiena sibta fuq dizzjonarju Taljan jew sqalli ma nafx kien, fejn ukoll jgħiduha li jgħidu li isu speċi ta' qoton jew tajjar li jkun ġej mill-Iskozja. Sa naf li l-Iskozja ma jikbirx il-qoton sa fejn naf jien, però forsi jimpurtawh mill-Amerika. Ma nafx. Jena għandi t-tiru għallu 88 sena, ħallina s-sena l-oħra, kien jaħdem fuq bastimenti navali. Kont mort miegħu mużew maritmu u hemm modell ta' bastiment żgħir u beda jfehmni li kienu jitalmu fuq. U beda jfehmni l-partijiet tiegħu. U kif qed tgħid inti mal-tarf tal-mast hemm ċertu ħula li jibqgħu nislim mal-ġib tal-vapur u għalli dawn huma l-iskotti. Għalli fil-fatt minn hemm ġejja l-espressjoni tal-iskotti għaliex meta jkun ir-riħ. Għalli daw iventnu jagħmlu ċertu melodija. Issa li ma dizzjonijiet bisma jetta. Spartani xittagani sarsi jgħidu sarpija. Il-materjali li ma parti eżar tal-rigging tal-luħ, l-iskotti huma parti mill-luħ, mill-sira tal-luħ. U kultant. Ix-xita li doqqa, ix-xita u r-rieta tkun qawwi li idoqquh. U anke jkunu meħbula, idoqquh bħal-korda. Sewa, interessanti. Interessanti ħafna. U nispiċċa b'dawn jiena. Tliet se tagħmiltu man kerba fil-fatt. Illi nammetti jilaw l-wieħed jiġifieri nammetti li forsi m'għandix soluzzjoni għalihom. Meta ngħidu ħadu fuq demm id-dars. Hawn xi ħadd ifissiri li di ħadu fuq demm id-dars. Jien għandi teorija tiegħi ta' ġifieri. Le, oret, xi tfisser nafu fejn użawha. Jiena ma nġerriħx il dak, ma nniżlux. Nifhimha, imma x'inhi hija l-analoġija tagħha? Jiena qallibt fuq li qallibt u nispera ma mmorx fuq il-riżultat ħażin, ġifieri, naħseb li demm u dars għandhom x'jaqsmu flimkien. Demm hija demmes to spice up things. Anka meta titfa' iż-żibel aw il-demer fl-li qed speċi ta' qed tagħmlu you spicing up dik il-ħamrija. Imma demm u d-dars jiena qed ngħid
biex naċċetta dak li għattejli inti, biex nagħmel dik il-biċċa xogħol, biex naċċetta dik il-karattru, vera rrid niblaħħa di bil-mod il-mod. Billi ndemsu l-ewwel, allura nagħmel spices miegħu, nitfallu l-ħwawar u ndarsu, nomodu. Ma nafx, teorija tiegħi illi forsi tajba forsi mhijiex. Għattaraw hemmhekk dawk tliet idjomi li ma tantx nista' nsib spjega tagħhom, però bħalma ngħidu d-dem qatt ma jsir sem. Sem huwa velen, dejjem immorru lura fuq x'qed nippruvaw nifhmu biha illi qed ngħidu dak l-oġġett jew dak il-bniedem ma nistax inniżlu jiena, ma nistax inġerħu, ma nistax allura. dal-kontest. Setaw ma tfissir tad-dras. Jiena għalija naħseb illi. Tifhem. Hemm oħra, hemm espressjoni oħra hija ħol xarek u ġib iż-żejt. Kulħadd jaf jiġifieri, isma' issa la qegħdin u qegħdin fis-sitwazzjoni ħol xarek u ġib iż-żejt imma jtażwel taċċetta u nagħmlu dal-oġġett kif suppost bir-raqqa forsi ma nafx hekk tifhmux hekk intom bħali. Darba kellna għallim u għalilna li fl-antik kien ikollhom xarhom twil. Ġejja battalja jridu jħolluh jagħmluhu żejt jerġgħu jortuh biex ma joqgħodx jitfelfel. Sewwa. L-unika Imma l-ewwel ħana rax tifhmu biha, ħana rax tifhmu biha. It-tifsir ta' sinjura, jien hekk nafa l-espressjoni nafa. Ħol xarek u ġejt lesti għall-inkwiet. Hekk nafu għal-esti għall-inkwiet. Għall-inkwiet. Imma Ħol ġejja bi kbira. ġebi kbira. Imma għaliex nipparagonaw ix-xar u ż-żejt. Ovvjament għax. Għax waqt qabel il-battalja partu mill-preparamenti kienu jagħmlu dil-proċedura, derbu xarhom biż-żejt biex ma joqgħodx jitfelfel jew dik kienet il-tifsir. Dina ma sibt imkien fuqha ġifieri bħala biex tilluminani għalmenu. Mhux minn bibja, kienu jidilku biż-żejt. Jista' jkun ukoll. Però fil-passat, meta bniedem se jiġi maħtur bħala sultan, kienu jidħlu l-żejt. M'għandix naqsam għalini, imma. Eżatt. Ħol xarek u ġib iż-żejt, però dak kif nafa jien tanqas, konnotazzjoni negattiva, tankwil ħafna. Hekk nafa jien. U jien dik irid inkun naf l-analoġija ta' dak l-inkwiet max-xar u ż-żejt. Insomma, jiena ġifieri waħda minn dak l-affarijiet li ma stax insib il-kaptu tagħha. Il-kaptu. Jien dejjem smajta kuntest ta' sitwazzjoni diffiċli. Le, ekki. Biex twettaq dak pereżempju poġġa ġib iż-żejt. Ija, ekku, dak it-ton huwa, dak it-ton. L-aħħar waħda ukoll dubjus fuqha ġifieri, forsi ta' qabel tal-aħħar. Id-dendix kusek miegħu. Ngħiduha speċi mhux tipprova tiżattat ma' dak jew tiċċallenġah forsi. Però ma niftakarx is-sors fejn rajta jew smajta. Imma li niftakar huwa li l-kus min kienet jispjega jew fejn rajta il-kus fl-antik kont iddendlu mal-bib intu dieħel f'dar. U allura jekk inti ma dik id-dar, ma dik il-familja m'għandekx għax tridhom, ma tridx li jkollok x'taqsam, iddendilx kusek propjament faċċata jew mal-bib qabel. Fil-fatt, dik as-sors probabbilment hija l-leksikon il għaliex Mikil Anton Vassalli jkompli hekk il-proverbju. Id-dendix kusek mal-bib tal-imgħallaq. Tal-imgħallaq. Issa għaliex il-bib tal-imgħallaq ma nafx jien. Sakemm mhux issa nisa nivvinta jien. Forse grammatikalment skorrett totalment. Jekk mhux mal-bib mal-imgħallaq, jiġifieri x'imkien li tagħlaq. Għaliex inti tiftaħ u tagħlaq dal-kus li fih iż-żejt xi darba se jaqgħu jinkiser. Ma nafx. Jew mal-familja tal-imgħallaq. Imma nara daqsxejn, dina jgħidha Mikil Anton Vassalli ġifieri fil-leksikon, imma nara daqsxejn farfetx biex naċċetta jien. Malla mhux bil-fors li ġej malla, jista' jkun tant qiegħed pożizzjoni ħażina da li qisu li malla
Taħseb taħsbu li mallaq tfisser xi ħaġa oħra parti bli mallaq. Jisek u l-connotation market, dik il-għalawi. Mallaq huwa min, kriminali. Eżatt, iwa, rajt, imma li x'għandek id-dendel il-kus ħaġa privata tiegħek ma mbieb tal-imallaq. Għandi l-aħħar idioma, promessa l-aħħar di. Mhux qiegħda miktuba hawnhekk, u wkoll hija waħda mill-misteri tiegħi. Għaliex ngħidu din qala minn żniedu. Għaliex żniedu? Iż-żnied x'għandu x'jaqsam meta ngħidu din qala minn żniedu. X'għandha x'taqsam mal-fom jew mal-kliem jew mal-ilsien. Dik hija waħda mill-misteri oħrajn li għadha tberren f'moħħi ġifieri. Għala minn żniedu, x'għandu x'jaqsam iż-żnied ma dak li tgħid. Ma tafux, orra. Iż-żnied jixbieħ kien iġor miegħu biex joħloq ix-xraq. Biex kebbes. Għax aħna ngħidu għala minn żniedu, isu qal xi gidba, ivvinta xi ħaġa. Issa li x'ivvinta di? Le, ma tista' jiġi kif għatejt is-senjur. Iż-żid kien jintuża biex dak ikun ikebbes. Mela jekk mhux minn żniedu, mela mhux għax ma kebbesix hu ġiet imkebbsa minn xi ħadd ieħor. Anzi, ma għalix bizzu ma frintajxu, ġija minn sors ieħor. Ma kebbisixu, xaħat kebbisa, u għat jirrepetija. Ġus, din il-qatlejt inti sanżom ma sa kemm insib sors ieħor. Forse ma tista' jsib għatnejt, jien mhux awtorità. Xi kultant aħna, speċjalment meta l-espressjoni jkun hemm l-element Taljan fiha tinħass fil-kliem, aħna nisirqu l-espressjoni u xi kultant anki nużawha ħażin, pereżempju, naf meta xi ħadd sansa il-Beati Pawli kif daħlu Malta, Malta, l-espressjoni daħlet mhux is-setta. Biex eżempju li ġie ċar qudiemi reċentement dak ma ħaxu dan nużaw l-espressjoni ħażin, issa li hawn ħafna stqallin li jixru mas-saqaj Malta. Xi ħadd minnhom semma lil xi Malti jew Maltija jgħidu ħallejtni lampa stampa. U għallu isma, ma tużawa dik ukoll intom, daw spjegaw ilhom. Dik hija espressjoni li jużaw ħafna sqallija. Li kellha x'taqsam ma' meta der il-fotografu l-ewwel darba. U dak kien jillampja sewa u wara jagħmel puff Tagħmel stampa. Xaġa tax-xjata dik. Ekku, vera, vera. Imma t-tifsira kienet mill-ħaġra tajn sewa fis-sqallija. Ekku. Aħna meta ħadna l-espressjoni għandna ħallejt lampa stampa. Għallek ħalba fost il-ġimma, ġiker biex ta' daċċu għadda s-sens ukoll. Eżempju, kont dom niġer ħafna jwar espressjoni nurik il-qamar fil-bir. Dik ukoll tista' ma semmitika ħafna. Imma bid-der dik hija xi ħaġa Taljana. Mit-Taljan, ħafna ħafna mit-Taljan. Imma Taljanu illi inqarraq rik nittrikjak. Ekku, ekku. Trid tara l-qamar Ekku, ekku. l-qamar ikun hemm fuq. Maħna mhux hekk nurik il-qamar fil-bir fisser imbabbalulek. Ma ġifieri aħna Aħna il-konnessjoni tagħna ma' sqallija hija kbira, ġifieri. Kbira. L-ister ta' ġaħan, per eżempju għad isemmu sqallija. Sqallija hemm 30 storja differenti ta' ġaħan. Jew l-għaġa fil-pastor tal-għaġa. Sqallija wirtu ma' L-Arab, eżatt, żgur. Eżatt. Inti ma taħsibx li l-istorja ta' ġaħan hija remnant tfarfir mill-epoka Arbija? Għaw Malta? Minn ġufa, ġuħan. Ġuħa. U fis-qalija jgħidulu ġufa. Fis-qalija ġufa jgħidulu, skużi? Il-ġaħan jisibu ħafna fil-baċin mediterranju. Iwa, sibu. Ġaħan aħna mhux ġufa, pereżempju, ġaħan hija ġejja mill-oriġini Arbija. U għandhom l-istess storja li nafu aħna ġi tal-bipa u għala il-bipporek jgħidu għaw sa dik għanda double pan fil-Malti biex tgħidha bit-Taljan dik li tkun bħala wkoll ġifieri. Tifhem. Tollu li l-assoċjaw ħafna mal-Arbi imma biex waħda li pereżempju ġaħan kienet teżisti ħafna qabel li kam żmien il-lubs. L-alla kien jgħidu jaħani, jaħan, u mbagħad Johan. Daw il-kliem kollha ġejjin. Johan għalfejn bl-Ingliż John kitibha bejx. Johan. Dik ħafna qabel, eluf ta' snin qabel nar.
Jien fil-fatt sibt l-oriġini ta' ġaħan ġejja minnaħa tal-Iraq. Insomma, jena rajt jiġifieri. Jira, dak kollu li kelli ngħidilkom għallum, dawna qedtomkom biex meta titkellmu ara xintejt u qedtu wkoll biex il-klim ikun sew. Dak kien reklam sottili ħafna biex tixtru l-kodba. Grazzi ħafna. Ma nafx hekk hemm xi mistoqsijiet, forsi ma kienet diskussjoni, jiġifieri min kellu xi ħaġa fl-istonku qalu ġifieri. Fatt naħseb li din l-ewwel darba li ma kienx hemm distinzjoni bejn taħdita u d-diskussjoni. Għandna ngħidu s-soltu il-mikrofonu jdur meta jkun hemm id-diskussjoni ma kien impossibbli kieku provajt imbella il-mikrofonu li kulħadd konna noqtlu d-diskussjoni. Fil-fatt kienet diskussjoni verament interessanti. Jiena xtaqt li nieħu anke feedback għadna qed nitgħallem fil-fatt nagħmel xi notamenti wkoll min-naħa tal-udjenza biex speċi ta' għal-qoddim dawna nirriċerkawhom ukoll u forsi xi darba nippubblikhom ukoll. M'hemmx dubju wkoll jien m'iniex lingwista inqasam tiegħi letteratura, forsi Dr. Spanjol u aktar adattat biex jgħaddi kummenti bħal daw ħafna nies bħal ġużi li ħadmu f'dal qasam, imma il-kliem għandu r-rotot strambi tiegħu u ġili żewġ kelmiet li ma kellhom xejn x'jaqsmu flimkien u mbagħad daqqa waħda nibdew naħsbu li ġejjin minn naħa waħda bit. Ġifieri l-isfida li inti ffaċċjajt ma kienx sfida żgħira u jien verament ħadd pjaċir nisimgħek u ħadd pjaċir nisma' id-diskussjoni u l-parteċipazzjoni ta' ħafna nies illi nittama li narawkom ukoll fit-taħdidiet li jmiss. Hemm xi mistoqsijiet jew kummenti tal-aħħar? Professor Mikallef, li huwa l-kap tad Dipartiment tal-Malti għal min ma jafux. Kumment iktar minn mistoqsija, mbagħad għajdli x'taħseb jiena insib affaxxinanti u naħseb ħarġet il-ħin kollu fl-eżempji kollha li tajt. Kif l-idjomi jitilqu minn kuntest konkret, fiżiku ħafna u probabbilment minn istanti waħda. Eżempju wieħed li kif attinti mbagħad qisu jagħti xrara u jkebbes l-użu jew ta' isem jew ta' aneddotu. Però minn hemm il-qudiem il-kuntest jintilef jew l-eżempju. U l-idjoma tibda ssir ftit astratta. U f'ftit dimensjoni astratta l-għalqa semantika tagħha tibda tilab. It-truf tagħha jintilfu, jiċċajpru, tibda tidħol felliqi semantiċi oħra u l-ħoss tagħha jibda jintilef tant li jibda jitħallat ma' kliem ieħor b'semantika oħra kif rajna kif tajt uħud mill-eżempji. U eżempju interessanti ta' dan jista' jiġi wkoll mill-etimoloġija ta' kelma mhux Maltija imma ta' kelma mill-lingwa oħra. Jiena ġieli tajt l-eżempju tal-kelma Ingliża average li ġejja mill-Provenzal u mbagħad ġejja mit-Taljan avarija, għandek il-lie fl-aħħar tiġi ġe, u mbagħad tiġi average fl-Ingliż, u avarija ġejja mill-kelma arbija awar. U aħna għandna jikxiflu awaru. U awar meta fit-tixta hija kelma li kienu jintużaw, li kienet tintuża fil-Medjuevu, bikri imma anki tardif, fil-merkanzija u fuq il-bastimenti. Daw kienu jabbu il-merkanzija ta' ħafna negozjanti u kien ikollhom kontratti fil-portijiet Mediterrani li fil-kontratti jkun hemm ftehim li jekk jinqala xi ħaġa lill-bastiment u jridu jarmu biċċa mill-merkanzija, jridu jarmuha bi proporzjon eżatt. Minn fejn daħal is-sens ta' average, ta' kulħadd l-istess. U dil-merkanzija kien ikollha dak li aħna llum ngħidu l-assekonda, jiġifieri il-materjal li ma jkunx il-prima, ma jkunx it-tajjeb, allura inti tibda tarmi minn dik. Issa awar oriġinarjament, għax inti tista' tgħid imma awar oriġinarjament tfisser average, ma tfissirx average, awar oriġinarjament kienet tfisser bid-difett. Jiġifieri
għalhekk kixef Awaru, se nżommu l-prima. Nabbu l-awar dak li huwa bixtur u niftakru fl-idjoma l-oħra jattixturu, mela jikxef Awaru jattixturu. U dak li kien bixtur, dak li kien ħażin, dak nibdew narmu minnu l-ewwel. Jekk jinqala xi ħaġa lill-bastiment, imma mbagħad kien hemm il-kuntratti miktubin, il-kuntratti, illi ħabba li inti dak li hu bid-difett tarmih bi proporzjoni, jekk hemm għaxar negozjanti trid tarmi l-istess kwantità ta' kull negozjant għax daw il-bastiment ikunu ħalsu għalih. L-awar, jiġifieri id-difett intrabat ma' sens ta' average. U ġi ta' varija u mbagħad average fl-Ingliż. Fil-Malti meta fittix ta' awar tfisser jew dal qed ngħid, jiġifieri difett, jew inkella l-pubertà, jew inkella anke l-partijiet privati li inti fil-pubertà tibda tagħti każ. Allura kixiflu Awaru tista' tintrabat ma' dik ukoll. Imma interessanti. Kemm ġriet il-kelma il-kelma kemm ġriet. Il-ħin kollu tibtadik, il-ħin kollu. Meta nipparaguna ċertu kliem kif qedtek fuq id-damma, u mbagħad nerġa' fuq l-leksikon, u mbagħad nerġa' fuq mit-sena wara Bażuttil, u mbagħad insib ħafna ċaqliq ta' tifsira, insibha ħafna di. U dika kif qed inti tispjega li l-oriġini tagħha minn x'imkien bdiet. Però fejn spiċċat, kultant bħal semmejna ta' żbiba, badna dak l-argumenti ġifieri. Il-kuntest materjali tinsib. Ma dik il-kelma li hemm il-verb awar. Pereżempju aħna fil-familja ta' bdiewa, ġieli pereżempju missieri kien idaħħal xi ħġiġa f'saqaq, jgħid jawar li Tawwar iwa, biex tnaħħal tneħħi dak li jkun hemm. U l-oħra li kixiflu għawar u it-tfal jikxfu l-għawar, jiġifieri il-private property, il-private parts, għot attenta xi tfal kollox jikxfu. Ejwa, eżatt. Ma tista' tafda xejn, ma tista' tgħid xejn qudiemha. Għandek kelma oħra pereżempju alfat. Talfat midillin huwa li tneħħi l-antik, imma timla. Li timla. Imma nużaw wkoll alftu minn hemm. Ngħiduha. Ġifieri jisu dak ix-xogħol tal-alfit. Għanneb, tajja, konna namluħa, ħana ġifieri kellna. Imma jien kont naf qabel minn għalija, li tqalfat l-ewwel tqalfat, mbagħad tqalfat. U naħseb għandna kelma oħra qlafat, ma nafx hekk hux minna wkoll. Ma nafx hekk. Mhux vera. Ġifieri kemm bid kelma tintuża għal kif nafajin, tintuża b'ġiex modi kontra xulxin. Alfat jiena nafa alfat u tqalfat il-barra. Imma mbagħad alfat titfa' dak it-tajjar jew dak il-xilulu. Fl-istess jagħta ħaġa kontrija. Marti, rrid ngħidlek proset ħanibda mill-kodba għax naħseb hija bħed xogħol interessanti li hemm sabiħ mhux biss dal-kliem kurjuż u l-espressjonijiet kurjużi, imma anke l-istampi li tagħmel. Għax kultant dizzjonarju jtik deskrizzjoni. Imma mbagħad tara l-istampa u hemmhekk ikollok spjegazzjoni li insomma stampa tajt kemm xewqa tiegħi, grazzi ħafna l-għoldet. Jien li xewqa tiegħi u mhux qed nitkellem issa fuq ħaġa bħala business, bħala xewqa, bħala passjoni tiegħi hija. Li dak tiegħi però għamilt kelf kopja minnu u Alla jbirek fadal li sitta biss id-dar, ġifieri mhux qed nitkellem fuq business biex inbiħu. Imma biss pekkato li hawn il-fruħ biss li qraw dak tip, tgħid li inti Mart nix taħseb li inti. Imma nixtieq li xtaw dak tip, eżatt xew librerija jmor librerija. Però li xewwa li somehow forsi anka fuq l-internet pereżempju għal Maltin ta' Malta, għal Maltin li jgħixu barra minn Malta, ikun hawn anka qed inżidu ma' tifsiriet u tifsir differenti anka radikali milli jedna hawnhekk. Ejwa, jkun hemm iċ-ċans li nbidluhom, imma ma tistax tagħmel pubblikazzjoni, għax pubblikazzjoni biex tagħmel 1000 kopja ta' di tkun miġnun illum. U l-internet dik iċ-ċans li tibdel u xek ma U tibdel anka affarijiet ideat fejna fuq żid, għax żid hija kemm li xajt id-damma. Ġifieri, żid ma xi 300 kelma, battom daw il-kliem kollha poġġejthom file wieħed u qegħdin kollha alphabetical order. Li kien interessanti fit-taħdita kien li kif tajt il-kodba qegħdin f'ordni alfabetiku. Kultant l-ordni alfabetiku ordni daqsxejn stupidu jekk nistgħu nuża l-kelma li għax jifridlek il-kliem, il-konnessjoni kliem bil-kliem, ġifieri fejna fjena jekk għandek om
u bint u xek. Aħna dawn nafu li ma marbutin ma' xulxin, imma dizzjonari tifridhom l u għadet jagħmilha l-bot mill-oħra. Fit-taħdit inti ġbarthomna ma' xulxin u xek bdej turina. Bħala mod storiku aktar kronoloġija storika. Interessanti. Infatti għamilthom alphabetical għaliex. Mhux hekk, il-ktib Dak hekk jgħid jaħdem. kelma hekk jgħidu babaw. Le, huwa F'ma komdu. kuntest tansiba. U ħafna drabi, dik il-kelma tmur fi 3 kuntesti differenti, jekk mhux aktar. Waħda kuntest storiku, l-oħra kuntest barrani, l-oħra allura tajta d-dritt. Iva, le, ġifri huwa organizzazzjoni komda ma fl-istess ħin li tifridek xejn ir-rabtiet li hemm bejn-kliem. Issa dan huwa qasam li għal xi raġuni stramba l-qasam tal-etimoloġija tan-nisel jinteressa lil ħafna nies. Ħafna lingwisti aktar xekun jibdew minn fejn ġejja dik il-kelma, minn fejn ġejja dik l-espressjoni. U kif nistgħu naraw il-lejla, ġifieri għandna kamra mimlija u hekk, għajna diskussjoni separati nibqgħu sa dan il-ħin għadna d-dejnu nies interessati. Ġifieri huwa qasam li l-bniedem jaffaxxinaħ b'xi mod kollha kemm aħna msaħħrin u n-nies kemm darba jsaqsu minn fejn ġejja dik il-kelma u inkollu hemm dal-misteru. Il-background tal-istudju tiegħi huwa l-istorja. Ekku, iva. Mela, minn banda huwa qasam li jinteressa tista' jgħid lil kulħadd. Mill-banda l-oħra huwa l-iktar qasam diffiċli tal-lingwistika għax qed timxi fuq ħabel stirat ħafna kif semmejt inti, għaliex għax huwa qasam mċajpar ħafna. U trid fil-kas tal-Malti allura jkollok siq waħda fid-dinja rbija xek, siq l-oħra fid-dinja ħaneslu iksas għallija biex jissolvi dawk l-affarijiet. Mbagħad għandek id-dimensjoni storika, il-ħsejjes kif jinbidlu, hemm ħafna affarijiet. U hemm ħafna misteri, ġifieri ħanaqbad espressjoni ta' żmienna. Iż-żgħażagħ jgħidu mazza u xekk għal xi ħadd ħelu. Issa, din hija waħda li żviluppat fejn fina fl-aħħar 15, l-iktar 20 sena, se li kelli nsaqsikom kif minn għodda f'daqqa waħda saret tfisser għal xi ħadd seksi, xi ħadd attrenti, min ħajsolvija dil-biċċa tax-xogħol. Ija ma ħaniqfu fuq waħda. Bil-kontra, żgur. Jiġifieri, issa hemm Italjan li jista' jkun qed jinfluwenza, dejjem hija kobba mħabbla diki anki fuq termini li jiżviluppaw fi żmien nafu morna, aħseb wara qed titkellmu fuq espressjonijiet li għandhom 300 sena, 400 sena jew iktar. Anka l-eufemizmu, jidħol ħafna eufemizmu. Illi dik il-mazza. Imma x'nispiċċaw hawnhekk, nispiċċaw fi spekulazzjoni brabta mal-Taljan min jibda jgħidlek ħabba l-forma tagħha, ħabba l-użu tagħha. Tispiċċa b'ħafna spekulazzjonijiet. U anke biex tintraċċa l-ewwel meta bdiet di, min bdija u bliema konnessjoni jagħmel. Hemm mbagħad espressjoni oħra antika ħafna, ġifieri xi ħadd kattiv ngħidulu aħdar. Ir-rabta bejn il-kulur aħdar u l-kefrija ma nafux x'inhi issa, ġifieri jekk tassew huma marbutin għax nibqgħu nħafru fl-arbi f'dinja arbija u qabel insibu li l-ħejjiet kienu differenti jew l-arrejiet kienu differenti. Ġifieri darba qala dik il-kelma u baqgħet. Imma dan insemmih ġifieri biex nuri li imqar f'espressjonijiet ta' żmienna ir-rabtiet daw kif jiżviluppaw daw sensi ġodda huwa diffiċli ħafna tajt. Tajjeb ħafna nżommu f'moħħna l-arbi skużani l-isqalli għaliex għax jien kemm il-darba nfittex l-espressjonijiet, anke espressjonijiet komuni, u ngħid ħanara ftit kif inidi fl-isqalli. U ħafna drabi nsiba kelma b'kelma fl-isqalli. Inti u titkellem semmejtu tan-nama, bdew nistaqsu ma minn fejn ġiet tan-nama. Fittix daqsxejn u bl-isqalli għandek avi un stomaku distruzzu. Jiġifieri issa din fuq il-mobile fittixta, bil-Malti għandna wkoll stonku ta' nama u xekk għal xi ħadd li jkun ħafna. Jiġifieri għandek daw ħafna djomi li jkunu ma daqqatajn jidru għara, għax għandek il-nama li jekk marbija. Ġanna ħafna minnhom mhux hekk tajt baqa b'xiber imnieħer, kollha kemm hija arbija l-ħoss tagħha, imma aktarx l-oriġini hija mhix sqallija għax għandek konum palmo di naso, palmo di kelma b'kelma. Ħannar prendere fuoco. Dejjem niftakru li l-Arab li ġew Malta ġew wara li ħakmu l-sqallija. Jiġifieri kien hemm il-connection tagħna mal-Arab ma ġiex direttament minn Nord Afrika, mill-Afrika ta' fuq, mit-Tunezija, ġiet mill-naħa ta' Sqallija. U għandna taħlita ta' forom li jiġu qishom Arab
minn barra ma minn ġewwa jkunu sqallin jew Taljani. Għandek uħud li tibqa' xi traċċa sqallija fihom, pereżempju meta ngħidu ġdid fjamant. Il-fjamant bit-Taljan għandek fjammante u xejn, imma bil-Malti baqgħet isa fl-idjoma biss, jew inti kellek bil-fjokki. Koj fjokki mit-Taljan baqgħet għandek traduzzjoni kelma kelma u xejn, kalk ngħidulu, fjokki baqgħet hemmhekk il-pija rari nużawha fil-Malti. Mbagħad għandek daw li semmejt inti, daw il-kurjużi. Jekk inżidlek oħra mal-kurjużi traqqa l-pannu bil-qaraħmar. Daw huma kurjużi ħafna minn fejn ġew. Ekku. Insomma, proset tax-xogħol tiegħek. Grazzi ħafna. Nispera ħadtu gost. Skużi? Eħe. Eħe. ħanek meta għamilt ritratti tal-Asafar, kont għaddej fuq xifer l-irdun. Għaliex, għax ma nifhimx fuq l-Asafar jiena, u għal-isem wieħed bħal kukus b'xi 6 speċi differenti. Ġifieri jista' jkun.